Lejla tajba, grazzi ħafna tal-li ġejtu għal dan l-ewwel seminar ta' din is-sena akademika tal-proġetti tradizzjoni orali bl-isem Jien kurjuż fuq kollox, il-kelma ta' Guido Lanfranco. Lanfranco twieled fit-18 ta' Ottubru tal-1930 u ħallina fit-8 ta' Settembru tal-2021. Bħalma tafu kien għalliem għal bosta snin huwa wieħed mill-folkloristi ewlenin ta' Malta. Ġabar minn fomm minn nies, għajdut, ħrejjef, leġġendi u taqbiliet u kitab ukoll dwar bosta kurżitajiet oħra, ngħidu aħna l-mediċina popolari, il-fjuri rari u oħrajn. Fuq is-sit Malti MT tistgħu wkoll tidħlu fit-taqsima it-tradizzjoni orali u fis-sezzjoni bibliografiji hemm il-bibliografija sħiħa ta' Guido Lanfranco li saret bħala parti minn dan il-proġett. Fis-seminar tal-lum kien se jkollna 8 interventi, sfortunatament Dr. Michael Spanjol minħabba xogħol ieħor mhux se jkun magħna, allura se jkollna 7 interventi. Se nibdew bl-intervent tal-Professur Sandro Lanfranco li se jitkellem dwar aspetti tal-ħidma ta' Guido Lanfranco fuq tradizzjoni orali. Imbagħad il-Professur Mark Anthony Falzon dwar Guido Lanfranco u l-istorja naturali ta' Malta. Rita Saliba dwar drawwiet u tradizzjonijiet Maltin, esperjenzi u aneddoti. Jien se nipprova nagħti ħiel tat-teknika ta' riċerka ta' Lanfranco. Michael De Guara dwar il-mediċina popolari. Il-Professur Adrian Grima dwar il-limerikki ta' Guido Lanfranco, jew l-ironija u l-umorizmu tal-ħajja. U kien itkassar fuq ix-xogħlijiet li Lanfranco ta' lill-Mużew Etnografiku tal-Birgu. Għanna ħafna kelliema, allura mhux se nieħu ħafna ħin, kemm ngħidilkom li wara li jitkellmu il-kelliema kollha ikollna ftit ħin għad-diskussjoni u fl-aħħar ukoll se jinbijaw żewġ kotba riċenti ta' Guido Lanfranco u r-riċerka tiegħu. Se jkunu bi prezz speċjali. Il-ħarira kaħla, l-autobiografija ta' Guido Lanfranco li se jinbih bil-prezz ta' 38 euro minn flok 45 euro. U The Examined Live Writing in Honor of Guido Lanfranco, editjat mill-Professur Mark Anthony Falzon u li se jinbih bil-prezz ta' 40 euro minn flok 50 euro. Nuħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-Fondi ta' Riċerka tal-Università ta' Malta u lill-Klabb Kodba Maltin tal-għajnuna biex isir dan is-seminar. Grazzi. Min minuti u xek. Mela, l-ewnet, grazzi ħafna tal-istedina tal-Departiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti. Ġejt mitlub nitkellem fuq suġġett, fuq materja li normalment mhijiex tiegħi, jiena xjenzjat, biologu. U l-unika kwalifika tiegħi biex nitkellem illum hija li qed nitkellem dwar missieri. Imma nista' forsi nagħti aspetti personali li forsi mhumiex ovvji minn kidbiet oħrajn. Il-kidba ta' Guido Lanfranco fuq il-tradizzjonijiet orali f'Malta u f'Għawdex qabdet sew fis-snin 70. Ħanispjega daqsxejn ruħi. Huwa minn età bikrija kien interessat f'kollox, imma kien jara daqsxejn fuq ix jitfa' l-enerġija tiegħu b'mod frenetiku, mod totali, u l-ewwel ħanajdu hekk entużjażmu u mħabba tiegħu kienet li d-dinja naturali li fuq jitkellem il-Professur Falzon iktar tard nimmaġina. Però din l-imħabba bdiet tmajna fil-bidu ta' snin 70. Ir-raġuni eżatt ma nafx x'inhi, imma nista' nistħajjel. L-iżvilupp li issa ħakem il-Malta kien beda dak iż-żmien. Allura postijiet li kien iżurhom bħala żagħżugħ fil-kampanja, ma kellux karozza sakemm ma kellux xi kważi 40 sena. Kien imur bil-bicycle bil-rota. Postijiet li kien iżurhom saru fi kliemu ċimiterju.
għax mitfunin u mirdumin taħt il-bini, meqrudin mill-barriri u mitfunin mill-iskart tal-bniedem. Irridu nżommu f'moħħna li tul ħajtu il-popolazzjoni ta' Malta irduppjat, imma s-superfiċi tal-art baqgħet kif kienet. Allura l-irduppjar tal-popolazzjoni u iż-żieda fil-livell tal-għejxin ikkaġunaw daw l-affarijiet. Id-dwejjaq li forsi kien qabdu l-ambjent naturali ma waqfux mill-ħidma, allura beda jimpjega l-ħin tiegħu li kien essenzjalment il-ħin kollu f'aspetti oħrajn. Kien beda ipinġi, beda jpitter xi ħaġa li dejjem kien jagħmel, imma fis-snin 70, kmieni fis-snin 70, anki tard fis-snin 60, beda jpitter mod furjuż kważi, 2-3 kuljum. Jinqas waħda ma pittirt fajti by comparison, ma etc. U tista' tibda tara xi ħaġa li dak iż-żmien ma tantx tajt kasa wis, imissa tidher ċara. Il-pitturi tiegħu kienu bdew jaqsmu it-tranzizzjoni bej il-pjanti il-ħxejjex bħala oġġett ta' studju xjentifiku u l-pjanti bħala oġġett fil-folklor ta' Malta u tal-ilin minn Malta. F'daqqa waħda, il-fjura li kienet oġġett ta' studju botaniku saret fjura li tista' iddewwi xi marda, xi kundizzjoni, etc. U dak l-interess u beda jsegwih billi jitkellem mal-esperti. L-esperti fl-għalqa, letteralment fl-għalqa. L-esperti li huma n-nies komuni li kienu għadhom jużaw din it-teknika. Ibda minn ommu li għal kull marda fid-dinja, kull ma kienet tagħmel ixxarrablek moħħok u tgħidlek issa jgħaddilek. Jew ommi li għandek x'għandek ftit brodu tat-tiġiġa suppost ifejja ilek. Darba weġġajt saqajja sew għamilt li brodu tat-tiġiġa li bħala esperiment xjentifiku ma tantx kellu effett nista' nidilkom issa. Imma u beda jinduna u beda japprezza li dawn it-tradizzjonijiet orali sakemm ma jiġux kristallizzati fil-kitba ħajkomplu jevolvu u jintilfu. Issa ħanaraw l-fej, tradizzjoni orali tistabilizza fi żmien meta l-oġġett li qiegħda tirreferi għalih għadu rilevanti. Imma ftakru ftit, fis-snin 60 u 70 bdew deħlin il-mediċini, it-tilqim, il-mart ma baqax it-teddida li kien qabel. Allura jekk għandek xi ħaġa ħatmur għand tabib, mhux ħatmur għand wieħed mix-xjuħ tar-raħal. Għandna nżommu f'moħħna li f'Malta, ma speċjalment f'Għawdex, tobba ma kontx issibhom kullimkien. Di ma kontx nafa, ma pereżempju il-raġel ta' Marti li ilu ħafna mejjed fi snin 60 u 50 kien wieħed minn apparentement 3 tobba biss f'Għawdex. Daw kellhom kienu jduru lil kulħadd u żwiemel tagħhom u l-annimali tagħhom ukoll għax dak iż-żmien ma kien hemmx veterinarji l-istajjer ta' min jismagħhom. Imma il-punt kien li meta id-dipendenza fuq il-mediċina popolari ma baqgħetx daqshekk importanti għax kull ma tagħmel tieħu xi pinnoli jew antibiotiċi jew xi ħaġa u tfejjaqa, allura dak jibda jintesa'. Induna mal-ewwel li n-nies li kellhom dan it-tarif u dan l-erf popolari kienu kważi kollha anzjani. U l-anzjani, bir-rispett kollu, mhux li ħajdumu ħajjin għal dejjem. Allura kmieni fis-snin 70 beda ġirja frenetika jintervista u jitkellem ma' kemm jista' jkun nies. Kien jieħu tape recorder mill-standards tal-lum kbir u goff u kien jirrekordja fil-cassette tapes li d-dar għandna naħseb eluf minnhom għadhom x'imkien hemm kollha stivati, kollha katalogati, kollha organizzati. U minn hemmhekk beda jiġbor tarif li kieku kien jintilef. Ma tfissirx li kien tarif ġdid.
ma kienx tarif li kien miktub. U tibda tara il-varjazzjoni, dak jgħid li jekk il-fejġel jagħmel hekk, liħor jgħid li tagħmel hekk u xi ħaġa oħra u affarijiet differenti. It-tradizzjonijiet orali min natura stess tagħhom huma flessibbli, jevolvu. U ironikament, meta jinkitbu, jinqerdu bħala tradizzjoni orali. Għax issa saret xi ħaġa kristallizzata fil-kitba. Tkompli tevolvi, imma la darba l-oġġett tagħha m'għadux daqshekk relevanti, allura m'hemmx għalfej l-inkomplu nżidu magħha u biż-żmien tintilef, tintesa' u ssir parti mill-memorja kollettiva li kif nafu hija dejjem daqsxejn approssimattiva. Jekk għandek rieħ da żmien mhux ħatmur tfittex il-fejġel, jekk għandek xi ħaġa oħra mhux ħatmur tfittex dil-pjanta jew l-oħra. L-ewlet mhux ħassibhom għax kważi kollha meqrudin, imma apparti jekk għandna l-mediċini proċessati, ħafna minnhom derivati minn daw il-pjanti fuq kollox li jagħmlu l-istess xogħol. Allura kienet din il-fażi ta' ħajtu ta' ħidmitu li tefa l-enerġija kollha f'dawn l-affarijiet. L-ewwel riżultat kien dak il-ktieb li rajt quddiemek hemmhekk duwa sem fil-ħxejjex Maltin, pubblikat mill-Klabb Kodba Maltin, imma kien hemm affarijiet oħrajn ukoll. It-tradizzjoni orali li l-ewwel bdew bil-duwa u sem fil-ħxejjex u mbagħad evolvew f'affarijiet ħafna iktar wiesa meta beda jinteressa ruħu fuq kollox u fil-fatt xogħlu u kitbietu u l-affarijiet kollha li pproduċa ħafna minnhom għamilhom wara l-età ta' 61 sena meta irtira u ma kelux fi kliemu jaħli ħinu imur l-iskola. Ma qed ngħidha bl-ebda disrispett, ma meta wieħed ilu 40 sena jew iktar jagħmel l-istess xogħol xi kultant taqbiżlu. Allura il-vera passjoni tiegħu kwieni meta qisu għala is-60 kienu daw l-affarijiet. Allura malli ħareġ bil-pensjoni tefa' ruħu u ġismu b'kollox f'daw l-affarijiet. Kompla evolva, meta kellu iktar minn 70 kiteb dak l-ktib tal-Limerikki li rajtu x'imkien hawnhekk jew smajt referenza għalih. Sakemm xorta kellu ħafna kitbiet li ġew pubblikati jew eżatt qabel ma miet, jew fil-każ tal-autobiografija li kienet lesta wara li miet. U x'imkien f'nota li ħalla madwar sena qabel ma miet, meta beda jinduna li l-marda qiegħda tilħaq miegħu, meta m'għandux iktar koordinazzjoni f'idejh u għajnejh, dana fl-aħħar beda jara doppju pereżempju, u allura hu l-mod kif il-coping mechanism tiegħu għal orrajt, jekk għandi 10 liri jisni għandi 20, imma ovvjament kienet ukoll mument ta' disperazzjoni, dik il-passjoni, dak in-nar jaħraq biex taħdem xorta kien għadu hemm. Fl-aħħar imbagħad fl-aħħar ftit xhur ma kienx f'pożizzjoni jagħmel wisq u li kien qalli biex nieħu l-autobiografija f'idejja li kienet idea ħażina x'ina dejjem ikolli ħafna x'nagħmel, allura kont inħallija fuq l-iskaffa, daħlet ommi, daħlet u l-istitaj. Imma dak kien l-aħħar xogħol tiegħu li ma kien lest fis-sens li kien kitba koerenti, ma kienx lest għax rid iżid miegħu. Però ħadd ma jgħix għal dejjem u fl-aħħar mill-aħħar ħalla warajh ammont ta' xogħol li bil-volum tiegħu biss, bil-kwantità tiegħu biss hija kontribuzzjoni li naħseb jiena impressjonanti mhux ħażin. Grazzi, nispera biex 8 minuti u grazzi lilkom tal-li attendejtu u smajtu. Thank you.
Thank you, Janika. Thank you, Adrian. Mela jina għażilt li nkellimkom fuq il-Guido Lanfranco u l-istorja naturali ta' Malta. Sandro diġà refera għal dan l-aspett ta' ħajtu. Naqra diffiċli għax da ta' kontribut enormi f'dal-qasam Guido. Ħanajlu Guido jiena, ovvjament. Issa ormai ila ħafna naqra affarijiet tiegħek, allura sar naqra familjari. Diffiċli biex nikkondensa fit minn minuti, imma I'll do my best, all right? L-idea prinċipali ta' dat minn minuti se tkun illi Guido ta' kontribut mhux biss importanti f'dal-qasam, imma dejjem. Għadu relevanti ħafna nies bħal Sandro illi huma professuri fil-bioloġija u fix-xjenzi relatati, għadhom jiżgħu x-xogħol tiegħu. Naturalment, hemm xogħlijiet oħrajn, imma għadu punt ta' riferiment importanti x-xogħol tiegħu f'ċerti oqsma, fil-studju tal-ħut, pereżempju. Ġifieri kontribut dejjem dana. Allura se nitkellem fuq hekk u wkoll se nirreferi in passing, però ma tantx għandi ħin, għax-xogħol tiegħu fil-twaqqif tal-għaqdiet tal-konservazzjoni u tal-istudju tal-istorja tan-natura, effettivament, right? Ħanibdew mill-istorja naturali. All right, here we go. Issa daw permettu li ritratti daw għattom ftit bil-mobile biex ma noqgħodx inġor kodba miegħi, mhux xi ritratti professjonali, imma Rod l-istorja naturali ta' Malta tmur lura ħafna, ġifieri għandna pereżempju hekk Antonio Xkembri 1843 li kiteb fuq l-Asafar, hemm anke xogħlijiet qabel fuq diversi aspetti ta' ġifieri Guido meta beda Guido beda fil-50s jistudja n-natura b'mod sistematiku. Kien għandu żgħir ħafna, kemm kellu 20 xi ħaġa, Sandro, his 20s. Sab xogħol, pereżempju qed jaħdem ma bil-mod. Daw huma xi xogħlijiet li huma landmarks, speċi Leith Adams, 1870, Caruana Gatto, 1911, dana Despot, ktib importantissimu fuq il-ħut ta' Malta, l-istudju tal-ħut ta' Malta, 1919, dana Despot ukoll, diversi faxxikli ta' Despot. All right, se niġu Guido. Mela sab xogħol, però importanti ħafna. Ma kienx hemm kontinwità. Ġifieri meta beda Guido, il-ġenerazzjoni ta' Despot, ta' Caruana Gatto, and so on. Caruana Gatto kien iktar antik, imma pressa poco kien il-ġenerazzjoni. Daw kienu mitu, ma kienux għadhom hemmhekk. Allura Guido, deqal li hu stess, ġifieri, kellu naqra diffikultà għax ma tantx kellu ma' min jitkellem, allura kien waħdu ħafna qed jistudja. Kien hemm xi eċċezzjonijiet żgħar, pereżempju kien hemm xi ħadd jismu Anthony Valletta li ħadem ħafna fuq l-Lepidoptera, l-frifetu l-baħriji ta' Malta. Però Guido kien ix-xogħol kien qed jagħmlu waħdu u kien hemm dan id-distak bejn ġenerazzjoni ta' qablu u. Tinsiex dan irdu niftakru dak kien żmien bla internet, riżorsi ftit li xejn, il-kotba kienu għaljin u diffiċli biex issibhom, imma kien isib xi ktieb antik forsi xi Caruana Gatto, xi Despot minn xi stationery jkunu nbaqalu xi tnejn f'xi kaxxa, and so on. Però il-punt li rrid nagħmel hawnhekk huwa li isu Guido jirrepreżenta ġenerazzjoni ġdida ta' studju tan-natura, ġenerazzjoni ta' dopoguerra. Issa hu ta' kontribut fit-tliet oqsma partikolari. L-ewwel qasam huwa dak tal-fjuri u pjanti fil-fatt imma ovvjament il-pjanti li jagħmlu l-fjuri. Ma hekk hemm xi eżempji right ta' xogħlijiet tiegħu. It-tieni kontribut
importantissimu naħseb jiena huwa fuq il-ħut, l-istudju tiegħu tal-ħut ta' Malta. Again, hawnhekk hawn xi edition iktar antik tal-58 ma ġibtux miegħi. Dawn fraġili dak kod bada dak iż-żmien kienu u t-tielet branka li studja kienet il-mammiferi ta' Malta. Dan ktib mhux għax ma mixxolu sew, ma tantx għandna mammiferi Malta. Naturalment, fjuri u ħut hemm ħafna iżjed. Issa, ħanajt ċaġa fuqhom daw. Ħanieħu eżempju wieħed għax m'għandix ħin, right? Ħanieħu l-eżempju tax-xogħol tiegħu fuq il-ħut. Issa kienu għaddej nipprova nlaħħaq ma ġiex affarijiet. L-ewwel nett ix-xogħol tiegħu huwa bbażat kif irreferejt iktar kmieni għal dak li nkiteb qablu. Jiġifieri hu fil-ktieb tiegħu jirreferi għal xogħlijiet ta' Despot, ta' xogħlijiet ta' Gulija pereżempju, fil-ħut and so on. Però huwa bbażat ukoll fuq data oriġinali tiegħu, jiġifieri riċerka oriġinali tiegħu ta' Guido stess. U fil-kas tal-ħut l-istudju kien jagħmlu dak iż-żmien ma tantx skuba u hekk kien għadu jibda ma tantx. Allura kien imur is-swieq, pereżempju, kien imur is-swieq ta' Bormla dak iż-żmien kien hemm suq importanti ħafna tal-ħut u l-belt l-iktar u kien idur is-swieq u jara x'qabdu s-sajjiq u minn jiena m'iniex daqshekk ma tantx naqbel li kien hemm diskontinwità bejn ix-xogħol tiegħu fuq in-natura u x-xogħol tiegħu fuq il-folklor. Għax hu fil-fatt anke x-xogħol tiegħu fuq in-natura kien jinvolvi ħafna komunikazzjoni man-nies. U pereżempju meta kiteb jekk tara l-daħla għal dan il-ktieb, il-didaw ktieb xjentifiku, mhux fuq il-folklor dana, fuq il-mammiferi. Però jekk tara l-preliminaries jgħidulhom hu, jgħid pereżempju, out of a lot of creatures, dolphins have been found to be decorative enough to provide door knockers, bookends and other commodities. In fact, the brass dolphin door knockers of old Maltese houses have become famous and di mhux xi ħaġa xjentifika fuq il-mammiferi. Imma anke hekk dan 1969 qed ngħidu, Guido qed jistudja n-natura, però dejjem bil-ħarsa wkoll lejn l-interazzjoni bejn natura u l-bniedem u s-soċjetà. Ġifieri hemm kontinwità bejn x-xogħol bikri tiegħu, almenu fl-opinjoni tiegħi, bejn x-xogħol bikri tiegħu fuq in-natura u x-xogħol iktar tardif tiegħu fuq il-folklor pereżempju u t-tradizzjoni orali. Kont qed ngħidilkom li x-xogħol tiegħu tal-ħut bħala eżempju qed ngħidu dan. Ibbażat fuq data oriġinali. Allura, mela x'għandek? Għandek xi ħadd li qed jistudja, qed juża metodi xjentifiċi, jiġifieri bbażati fuq the evidence of the senses, u design meticolous. Allura x-xogħol tiegħu tal-ħut, nerġa' ngħid bħal eżempju qed nużah, kien u għadu u naħseb jibqa' jiena definittiv. Jiġifieri kull min jistudja l-ħut ta' Malta illum ma jistax ma iħares, u mhux iħares, jieħu konoxxenza sew tax-xogħol ta' Guido Lanfranco. Għax huma jaqbadxu jitfa' isem, pereżempju, kif għamlu oħrajn mhux kollha, imma ġieli jagħmlu qablu, kienu jaqbdu jitfgħu isem għax jisimgħu bħuta jew xi ħaġa. Le, u jekk ma jkunx ra, jew jekk ma jkollux referenza liha, jew jekk ma jkunx saba jew suq, and so on, mhux se jiktebha jew jgħidlek hija dubjuża. Allura dika fix-xjenza hija kruċjali li inti mhux taqbad titfa' isem għax hekk kif qedtillek, imma titkun ċert milli dak li qed tgħid. Mela x-xogħol tiegħu huwa definittiv. Dan l-ewwel punt. It-tieni punt huwa illi x-xogħlijiet tiegħu ma kellhomx biss l-iskop ta' li jistudja xi ħaġa for the sake of it jew biex jippubblika whatever, imma hu kien effettivament Guido Lanfranco kien għalliem bħala professjoni tiegħu, però anke bħala vokazzjoni, passjoni tiegħu, kienu ħobb jaqsam ma' ħaddieħor dak li jafu. Allura l-kodba tiegħu anke jekk huma xjentifiċi, dan il-ktieb għandna Timothy Tabone pereżempju huwa riċerkatur metikolożissimu tal-pjanti ta' Malta u naħseb jaqbel miegħi li dan huwa ktieb li għadu definittiv sal-lum. Però mbagħad jekk inti ma tridx partikolarment tistudja l-fjuri u tmur mixja fil-kampanja l-ħadd wara nofsinhar tieħdu miegħek u tipprova taraf
xi fjura se ssibu hawnhekk għax qatt ipinġihom and so on. U hemm dan fil-fatt field guide illi kienet xi ħaġa ġdida ta' qablu Despot and so on, ma kienux jikbu field guides. Guido Lanfranco qed jikteb xjentifikament, però qed jikteb ukoll biex jgħallem biex dak li jkun u b'mod aċċessibbli ħafna jirnexxielu jikkombaċa di l-aċċessibilità fil-fatt meta kont tifel żgħir jien kol kopju oħra mhux da għax trid taqsar. Darġa xtrajtu meta kbirt. Konti ħin kollu noħorġu miegħi il-ħadd tan sewwon meta mmorru nimxu bla bla. Irnexxu li jikkombaċa it-tagħlim u l-aċċessibilità ma' xjenza ta' kwalità tajba ħafna fil-fatt. Skużawni, jien ma kontx naf kemm Guido kien għallim passjonat, però meta qrajt l-autobiografija tiegħu li nirrakkomanda ħafna. Jgħid pereżempju kemm fil-70s u 80s kien attiv fl-MUT Guido. U attiv bil-kbir, ġifieri għalih it-tagħlim kien xi ħaġa tmisslux it-tagħlim. I mean, you know, it takes it seriously. Punti supplementari żgħar oħrajn, diġà semma xi ħaġa tifel ta' Guido Sandro, illi kien jorbot mal-riċerka xjentifika tiegħu l-interess tiegħu fl-arti. Issa, għak għandi insomma, xi ritratti wkoll ta' Guido qed ipinġi, jekk taraw pereżempju dan il-ktieb fuq il-ħut, dan għandu daw l-illustrations oriġinali tiegħu u minn qatt prova jpinġi l-ħut. Il-ħut vera diffiċli biex tpinġihom il-ħut il-kulur tagħhom jinbidlu l-ħin kollu, ikkanġu u jilmaw skont id-dawl u diffiċilismu biex tipprova taqbad. Però f'ħafna vera rnexxielu li inti tista' tużah biex tara fil-ħut. Ġifieri, mela x'għandna hekk? Għandna interess u metodu xjentifiku. Għandna interess biex jgħallem, mela lura qed jikteb ukoll field guide. U għandna wkoll f'din il-cocktail interess kbir, mhux interess ma prattika ta' fl-arti ukoll. Illustration f'dal każ iktar minn mill-arti. Ħanurikom ftit eżempji daw Guido mhux wisq qabel miet, naħseb ftit qabel l-Università tagħtu l-honoris causa li kien ħaqqu naħseb wieħed mill-iktar nies li kien qatt ħaqqhom honoris causa. U kien niftakar kien emozjonat mhux ħażin meta ngħatatlu dina. Ta' kollezzjoni, jiena jekk issibu minuta morru warawha fil-Melitenzja għax idbelħek il-kollezzjoni. Ta' kollezzjoni ta' mijiet ta' tpinġijiet li għamilhom hu stess over the years, naħseb ħafna minnhom fis-70s, 60s, 70s għamilhom daw. U tom lill-librerija tal-Università. Kollha qegħdin hemmhekk. Di tikom naqra idea ta' fuq ix qed nitkellem imma taradi biex vera tapprezza ma' pjuttost kbar bellezza. Mela again x'għandna hawnhekk? Għandna l-interess tiegħu fl-arti. L-aħħar punt li rrid nagħmel fuq l-interess tiegħu fl-istorja naturali huwa li dejjem kien sensittiv għal din ir-rabta li semmejt l-ewwel bejn il-bniedem u n-natura. Guido f'xi ktieb tiegħu issa nsejt li ma' wieħed jgħid il-pjanti huma l-fjuri, huma l-ħbieb tiegħu. U meta jkun hemm xi żvilupp, pereżempju Sandro semma l-ewwel kwestjoni ta' żvilupp and so on. Għalih qisu mietlu ħabib, jiġifieri li hu jmur f'post li qabel ikun hemm xi pjanta, ħanurikom xi tnej oħra tiegħu. Xi orchid jew xi ħaġa. U ma jsibix għalih mhux ġast għax ma sabiex, imma qisu mitlu ħabib. Hawnhekk qed ipinġi il-giant orchid bl-Ingliż hija d-dibju żgħira tikber iktar minn hekk. Mek naħseb Pembroke imma minn ix-xert. Mhux Pembroke? All right. Serta hemm minnhom imma Timi. All right. Mhux ħammer il-Timi fuq dal-affarijiet għax inti sħafna aktar minni. Pembroke naqsu wkoll. In any case, ġifieri huwa għalih daw kienu wkoll il-ħbieb tiegħu. Ġifieri qed tara kemm hemm fluidità bej
Guido, riċerkatur metikolus, kont ix-xjenza bil-mikroskopju, qed janalizza b'mod oġġettiv, distakkat kważi, and so on. Guido l-allim illi dak li tallem irid jaqsmu mhux neċessarjament manka ma' tfal, pereżempju, li jistgħu jużaw daw il-kodba joħorġu fil-kampanja, u Guido il-diġà huwa sensittiv ħafna anka fil-50 għal din ir-rabta intima fl-ekoloġija saret importanti ħafna l-idea tagħha bejn il-bniedem u n-natura. Il-nuqqas ta' diskontinwità jew il-kontinwità bejn il-bniedem u n-natura. Ħa ngħid xi ħaġa żgħira naf li ftit baqali. U skużawni ma nistax I can't do justice ta' xogħol ta' Guido f'dan il-qasam għax verament kbir. Imma ħa ngħid xi ħaġa fuq it-twaqqif tal-għaqdiet. Mela Guido diġà għat li kien iħobb jallem and so on. Nob jallem mhux biex idejqek ta' ġiju għatin kollu il-lecturjak, imma, nob jaqsam dak li jaf. Però ukoll bħala parti minn dax-xogħol kien ukoll ifforma għaqdiet mhux waħdu, kien hemm gruppi ta' nies, da pereżempju huma l-founder members tal-MOS ta' iż-żmien kienet il-Malta Ornithological Society. Minix 100% ġewwa Attard nafu. Ġewwa Attard jidhir Dominic Kutajjar, Tony D'Andrea, ħu David D'Andrea u Guido Lanfranco. Daw kienu il-founder members tal-MOS. Issa. U iffonda mhux l-iktar li baqgħu mal-MOS u l-SSCN li mbagħad saret in-Nature, llum saret in-Nature Trust and so on. Iffonda oħrajn, jidhir li kien iffonda tal-Conchological Society, u x'Sandro, tal-bebbux tal-baħar, insomma, dawk mhux dejjem irnex. Imma iffonda daw laqdiet. Issa, daw kienu biss hekk ishom hobbyists biex jaqda flok jagħmlu l-model airplanes jagħmlu. Le, ma naħsibx. Again, għal diversi raġunijiet, daw laqdiet huma dejjema. U sal-lum, jiena l-argumenti għal-ewwel kien li sal-lum dal-ktieb għadu relevanti. Ħafna wkoll. U jekk qed nistudja l-ħut, jien ma stax ninjorah daqshekk relevanti. Sal-lum daw laqdiet li formaw għadhom mhux relevanti imma kibru u naħseb nistgħu ngħidu li taw ħafna frott. Għaliex? Għal żewġ raġunijiet. Skużawni għen ħankun fil-qasir ħafna. L-ewwel ned daw laqdiet li fonda u kellhom ishom żewġ skopijiet, l-iskop ta' konservazzjoni u l-iskop ta' riċerka. Daw dejjem kienu flimkien. Jiġifieri huma jekk fetħu għaqda biex għaqda ornitoloġika, din kienet tistudja l-asafar u tikkonserva l-asafar. Ġviri, ir-riċerka u l-konservazzjoni kienu llum nafu li biex inti tkun konservazzjonist tajjeb, naturalment tkun ibbażata fuq ir-riċerka. Mhux hekk għax ifettillek. Naturalment hemm il-valuri involuti, il-moralità u and so on, imma qed tkun ibbażata fuq ir-riċerka mela u l-fatt li huma qed ngħid huma, però Guido kien naħseb jiena a very guilty party fihani. Naħseb kien wieħed mill-iktar li puxja biex jitwaqfu da. Mela fis-60s qed ngħidu da early 60s, diġà stabilixxa prinċipju l-konservazzjoni u r-riċerka illi mhux tal-li ma ħarġitx mill-moda, tal-li llum iktar dejjem iktar importanti. Mbagħad hemm ukoll illi dan laqdiet kienu imħawlin biex ngħidu hekk fart għammiela ħafna għaliex. L-ewwel nett huma kienu dejjem, għalkemm kienu waqdiet lokali daw Malta Ornithological Society, dejjem kienu miftuħin ħafna għall-interazzjoni barra Malta. Naturalment dak iż-żmien l-iktar mal-Ingliżi għax fil-early 60s Malta kienet għadha kolonja ovvjament. Imma dejjem kienu radikati f'ambjentaliżmu globali, mhux fuq għal Malta, imma dejjem biskambji and so on. U di importanti, għax hekk inti tara pereżempju il-bird life illum, il-bird life, aspett importanti ħafna tax-xogħol tagħha huwa proprju dan, illum qasada Malta Ornithological Society, ma Bird Life Malta u Bird Life hija internazzjonali. Jiġifieri u stabilixxa dan il-prinċipju illi jekk inti għandek għaqda ta' konservazzjoni lokali dejjem tkun
titkun ibbażata fuq xi ħaġa usa, xi ħaġa miftuħa u l-aħħar ħaġa promissax. Naħseb mhux 8 minutes għaddew. Dawn laqdiet kienu bbażati wkoll fuq l-edukazzjoni. Jiġifieri, again, mela il-Malta Ornithological Society sa mill-bidu tagħha stess kien jagħmlu l-exhibitions, kien jagħmel Guido pereżempju, Sandro jaf naħseb iktar minni għax verament tifel tiegħu għax miegħu. Imma dawn l-ammont ta' talks li kienu jagħmlu jiġru jmorru jippreżentaw slides, da kollox xejn by the way, ġifieri għall-amur propju x'kienu jħobbu l-affarijiet. Jgħallem. Allura il-qdiet li formaw ta' konservazzjoni kellhom dejjem dil vokazzjoni ta' talim. U again, dejjema ħafna. Għax jekk inti tara x-xogħol tal-Nature Trust illum, jekk inti tara x-xogħol tal-BirdLife and so on, parti kruċjali bix-xogħol tagħhom huwa proprju fiskejjel. Jiġifieri u għalkemm qed nitkellmu fuq early 60s, diġà ibbaża daw is-soċjetajiet fuq prinċipji illi mhux kif ngħidu bl-Ingliż they stood the test of time u mhux biss imma saru iktar importanti ma' żmien, forsi b'xorti tajba, ma nafx. Imma jiena nixtieq naħseb illi mhux hekk, jiena nixtieq naħseb illi hu kif fil-fatt kien kellu viżjoni naqra politika, ma tafx. Kellu foresight illi radan kollu ġej. U naturalment x-xogħol tiegħu x-xogħol tiegħu f'dawn l-qdiet u wkoll rawwem ġenerazzjoni mhux bil-fors individwalment, imma ispira ġenerazzjoni ta' konservazzjonisti u ta' riċerkaturi illi mbagħad taw huma stess kontributi enormi. Għażilt li nagħlaq b'ritratt ta' Joe Sultana, normalment ngħidu il-mibki Joe Sultana, f'dal-każ zero, għax kull minn kien jafu naħseb illi jimmissjaħ ħafna, mbiet ftit ilu fil-fatt, insomma 4 snin normal. Joe Sultana kien wieħed minn daw il-nies illi ta' kontribut enormi fl-ornitoloġija u fil-konservazzjoni tal-asafar ta' Malta, imma kien ispirat u mrawwem oriġinarjament mill-ġenerazzjoni ta' u speċjalment minn Guido Lanfranco. Again, ma nistax għax hemm wisq xtajt, imma provajt intikom naqra idea żgħira tax-xogħol tiegħu f'dan il-qasam. Thank you. Grazzi għal-istedin. Tajjebek. F'dal ftit ħin limitat ħaniprova ntikom ftit esperjenzi u aneddoti li tkixxef fuqhom Guido Lanfranco. L-ewwel darba li sirt naf lil Guido Lanfranco kien fi żmien is-sekondarja, waqt fieldwork Villa B'Saigon ħad-Dingley ma' klassi tal-bioloġija. Kien ġie jagħmlilna lezzjoni fuq l-asafar li konna nosservaw ma' sbiħiljun fil-buskett. F'dak iskiet meta anke werqa taqa' kienet tinstema' kont qajt affaxxinata kif is-Sur Lanfranco kien jara f'kull taħrika ta' ġewnaħ ta' dawn il-kreaturi. Ma kontx sorpriża li l-istudji u r-riċerka ta' Lanfranco mhux biss ibbażata fuq il-kurżità kważi dwar kollox, imma xprunata minn sens qawwi ta' osservazzjoni. Tratta kull avveniment tal-ħajja tal-bniedem b'metodu xjentifiku. Għalkemm f'soċjetà żgħira bħal tagħna nsibu strutturi u drawwiet u bżonnijiet li huma bażiċi, madankollu Lanfranco dejjem kien konxju li anke fejn id-distanzi tal-irħula huma qrib, ikun hemm ukoll differenzi u varjazzjonijiet minn kif tingħata espressjoni jew tiġi esegwita tradizzjoni. Huma l-komunitajiet li jiddettaw it-tradizzjonijiet u l-istil ta' ħajja skont iż-żminijiet u Lanfranco jagħmel aċċenn għal dan. Fis-snin meta kien hawn il-faqar, il-poplu rid jara kif jgħaddi b'dak li jsib.
Madan kollu n-nies ma qadux nieqsa mill-bżonijiet ta' kuljum u kull oġġett fid-dar jew kull biċċa l-biss li kienu jilbsu kellha funzjoni. U bis-saħħa tal-kurżità tal-Lanfranco għandna stampa ċara tal-ħwejjeġ li kienu jilbsu l-ġenerazzjonijiet. Għax kif jgħidu li l-bies jagħmel in-nies. Innotajt li fejn jidħol il-bies, Lanfranco penġa bi kliemu d-dettalji ta' kif kienu jilbsu l-irġiel, in-nisa u tfal minn dak ta' kuljum għal dak tal-festa jew vanitus. Il-ħwejjeġ juru wkoll mill-liema parti tas-soċjetà ġej l-individwu. Ħaġa naturali li gabellot jara li satar tajjeb mill-ksieħ u l-elementi, attent li jibżal saħtu u jgħidlek qabel San Ġwan ta' ħġejjeġ terfax ħwejjeġ. Il-temp ma toħodlux kopja u n-nies tar-raba jifhmuha tajjeb in-natura. Lanfranco josserva l-ħafa l-aktar qalb komunitajiet li ma kienux sinjuri u li żarbun kien meqjus ta' lussu. Anke tfal kienu jmorru l-iskola b'żarbuna waħda u l-oħra jinfaxxawha biex jibżaw għal-par żarbun. Il-foqra ma kienx ikollhom tibdiliet u l-fqir il-ħwejjeġ ta' fuqu kienu jgħidu iqum jorqod bihom. In-nies ta' mal-port u dawk professjonisti kienu jilbsu l-biss li jinaraf. Iżda l-komunità kienet konxja minn ċerti pretenzjonijiet u mhux il-libsa tagħmlek nies, jew mhux il-libsa li tagħmel ir-raħeb. Imma fejn wieħed jinġabar għax li bessew malajr jgħidu il-ġaħan il-libsa għamlitu nies. Mill-osservazzjoni tal-Lanfranco naraw tpinġijiet ukoll tal-modi li kienu jilbsu n-nisa fil-folklor. Mhux biss, imma daħlu ukoll f'deskrizzjoni ta' kif kienu jieħdu ssib xarhom billi tilkuh biftit żejt ta' żebbuġa. Għalkemm aktarx li riħa kienet tiffermenta taħt ċijata, jew velu tal-bitzilla. Dan skont mill-liema strata tas-soċjetà kienu jkunu ġejjin dawn in-nisa. Ix-xar twil kien assoċjat man-nisa u qawl minnhom ma jibqax lura milli niges xi ftit is-sens ta' vanità. In-nisa xar twil u sens qasir. Dan huwa wieħed mill-ftit li ġabar Lanfranco dwar kif kienet titqis il-mara fl-modi. Il-mara kienet aktar tinġib meta ma tixrifx il-bqus il-barra fejn kienu jgħidu mara ħelwa żomma ġewwa għaliex barra kollha dnewwa. Imma tħallix l-apparenza tinganna xja fil-mara ġwejda taf tqum fuq tagħha, mara sikta kollha ħlewwa tiftaħ ħalqa jibda dnewwa. L-ilbis tan-nisa wkoll kien jostor, saffi fuq saffi ta' drab xprunaw lil Lanfranco jitkixxef kull indument xi semandu. In-nisa tal-kampanja kienu jinarfu minn dawk tal-ibliet. Lanfranco anke għamel xi osservazzjoni mill-pitturi u ritratti tal-mara kampanjola fejn ħafna drabi tidher ħafja bħal raġel tar-raba. Biċċa l-bis li mhux biss anqal kurżità għan-nies tal-lum imma iġġib magħha sens ta' misteru hija l-onnella. Lanfranco jidħol sew fid-diskrizzjoni tagħha u kif titfassal u tinħiet. L-istamina hija isem ieħor għall-onnella magħmula minn drab anqas sinjur u tkun anqas elaborata. Xorta waħda kienet taqdi sens ta' dekor dik tal-mara mistura u moħbija. Hawn kien iwissi, mara bl-onnella qatt ma taf x'għamlet u x'kella. Espressjoni tuqwiel insibu bosta dwar il-mara l-aktar qabel mal-mara emanċipat ruħha. Hawn jgħidilna li l-mara della tqil, jew li mhux ta' min jafdax zaq il-mara ta' saħobża u kelma ma ta' saħħix. Imma dan kollu kien jingħad f'kuntest meta l-mara kienet taħdem bis-siddar u taqdi l-eżiġenzi tal-familja. Għalkemm virtujiet jissemmew ukoll fil-qwiet li ġabar Lanfranco bħal mara tajba iżżomm lir-raġel u il-mara ġabbara għana f'dara. Idna mmurru żwieġ tom prominenza fil-kitbiet tiegħu, forsi xi drawiet illum narawhom frivoli jew romantiċizzati żejjed. Illum min se joqgħod joħroġ qasrija u jistenna li għaddi ġuvni jinnota li fit-tali dar hemm tfajla żwieġ. Imma fi żmien meta aktar kajman, il-komunità kienet aktar aljenata fuq dak li kien qed jiġri madwarha, fl-istess triq jew raħal. Lanfranco tkixxef u fittex dwar kif kienu jsiru l-laqgħat bejn żewġ namrati. Bosta tfajliet kienu jitolbu l-qaddisin biex isibilhom raġel żwieġ. Jikbinna varjanti ta' talb l-qaddisin għal dan l-iskop. San Nikola tal-Misraħ sibil wieħed ħanifraħ jew San Nikola tal-Misraħ żewwiġni ħanifraħ. Din it-talba kienet tingħat mit-tfajliet tas-Siġġiewi. Il-ġuventur ukoll kellhom it-talb speċjali tagħhom forsi b'ton kemm xejn ta' żufiett. San Nikola tal-Ventura tlabtu waħda tani tlieta, waħda zoppa oħra għamja u l-oħra waqt mit-tieqa. Lanfranco jinnota u jisemmi li drawiet kienu dejjem iduru ma' reliġjon, il-qaddisin u d-devozzjoni. U fi żwieġ kienu jgħidu li Alla jxebbaħ u jlaqqa. Għat li xorta waħda żwieġ kien jitqis bħala kaxxa magħluqa u ħadd ma kien jista' jbassar il-futur. Nisna minn dejjem kienu jqogħdu b'sebgħinejn u ġieli jgħidulek qabel tieħu tfajla staqsija l-omma.
Jew twissijiet bħal aħjar xi hu għaref milli żagħżugħ u iblaħ. Bosta twissijiet kienu mqanqala mis-superstizzjonijiet bħalma ġieli wissew li tfajla jekk tikol fi triq ma tiżewwiġx. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-koppji baqgħu jiltaqgħu minkejja n-nuqqasijiet u d-difetti għax għalhekk il-baqra tinbih kollha. Ma żwieġ tibda l-istennija twelid ġdid fil-familja. Dan l-avveniment lanqas ma jeħlisa mis-superstizzjonijiet, ħafna drabi kien jeħel il-qamar. Lanfranco ġabrilna ġmielu minn dawn il-qwiel. Il-qamar mimli se jsellimli tajt waħda bit-tama li tinqabad ila, jew toħroġ għad-dawl ta' qamar għax jekk fil-qamar tħuf, issaħħan il-ġuf. U meta f'każ ta' korriment ma nar tisma' qamar ħażin. It-qala kienet iġġib magħha biżgħat u superstizzjonijiet. Il-mara tqila m'għandix tiċċaħħad minn xi kellha xi tarbija tiġi bix-xewqa. Dik il-marka tal-ġilda fuq il-ġilda. Iżda Lanfranco jfakkarna li l-biża kienet iġġustifikata d-dari peress li kienu jmutu ħafna trabi u tfal. It-tfulija hija żmien kurjuż ħafna l-Lanfranco. Jibda mit-twelid li tarbija sal-mamulja tkun għadu jew għada tork jew torka. Sa żmien l-imqarbit sa fejn ibeżżawhom li se jbagħtuhom is-Salvatur. Joħodna tul il-ħajja tal-bniedem fejn anka l-mart il-poplu sab wil biex jiddeskrivi d-batijiet. Il-mart jidħol bid-debba, joħroġ bin-nemla jew il-mart jidħol bil-ġiri u joħroġ bil-mixi. Il-mewt baqgħet toħlod biżgħat fil-bniedem ta' dari u tal-lum. Skont Lanfranco hija l-aktar proċess li jġib miegħu superstizzjoni u l-biża ta' xemm wara. Willi ġabar Lanfranco dwar dan il-proċess għandhom eru il-bot, donnom jalqu kapitlu fil-ħajja tal-bniedem u b'rassenjazzjoni. Il-mewt ma taħfira lil ħadd u forsi l-aktar wieħed li għadu jġibna f'sensina, mewtu xita, Alla jaf meta. Grazzi ħafna. Mela, l-interventi għaj se jiffoka fuq it-teknika ta' riċerka ta' Lanfranco minn dak li qalli fl-intervista li għamiltlu bl-għajnuna ta' Prof Grima fl-2017 bħala parti minn dan il-proġett u anka mir-recordings tal-programmi bejnietna li kienu jixxandru fuq Radio RTK li Lanfranco kinta bħala donazzjoni lill-Mużew Etnografiku tal-Birku u li issa wkoll bl-għajnuna tad-Dipartiment tal-Malti qegħdin jiġu digitalizzati u katalogati. Iktar tard ukoll kien itkassar se jagħti aktar dettalji dwar dan il-materjali ta' Lanfranco. Fl-intervista li għamilt ma' Lanfranco, kien qalli li x-xogħol tar-riċerka, riċerka diretta tasbu xi wieħed faċli għax kemm tintaqa' man-nies, imma fil-verità qalli li trid toqgħod ħafna attent biex takkwista l-fiduċja tal-informanti. Trid toqgħod ħafna attent għax jirrikjedi ħafna ħin u paċenzja sakemm tikseb il-ħila meħtieġa ta' kif għandek tmur man-nies, speċjalment kif tpoġġi l-kliem. Għax naturalment jekk ma tpoġġix il-kliem tajjeb jew tispiċċa ma tiġbor xejn, inkella tiġi kar skontu għax jieħu fastidju xi ħadd mill-informanti. Ġieli speċjalment tintervista persuna li tkun temmen f'xi drawwiet li huma daqsxejn sensittivi, pereżempju il-versi ta' seħħta jew il-protezzjoni kontrija tal-iskunġrar li mhux lakemm wieħed jaqbad u jgħidhomlok.
Naħseb li l-bidu ta' din il-ħila tibda billi tkun bħal Lanfranco, jiġifieri kurjuż fuq kollox. Din il-frażi ma kienx hemm bżonn toħroġ minn fommu stess għax il-bibliografija tiegħu li hemm ukoll fuq Malti MT titkellem waħedha li dan ir-riċerkatur kien iħobb ikun jaf fuq kollox, fuq in-natura, l-istorja, id-drawwiet, it-tradizzjonijiet orali u nistgħu nibqgħu sejrin. Imma mhux hekk biss, Guido biex ngħidlek il-kurjuż fuq kollox, kien josserva sal-iċken dettall sa minn ċkunitu, kif semma anka ibnu, anka kien josserva ċertu drawwiet li kienu jagħmlu membri familjari u nies qrib tiegħu. U fil-fatt it-teknika tar-riċerka tiegħu tibda mill-osservazzjoni. L-osservazzjoni jenet lil Lanfranco mhux biss biex jiġbor il-materjal fl-ambjent naturali tiegħu, imma primarjament biex bħalli kieku jsir wieħed mill-informanti, billi jitkellem u jaġixxi bħalli kieku xi wieħed bħal u xi informant ukoll qed jistenna li qed jiddialoga mal-informant. Bekk in-nies ma kienx tibqa' tarah bħala studjus jew inkella xi wieħed differenti minnhom. Kif qalu l-kellima ta' qabli, Lanfranco beda jitħajjar jistudja l-folklor u allura it-tradizzjonijiet orali meta beda jistudja n-natura. Min hemm beda pereżempju jinnota l-lingwaġġ tal-bdiewa u min hemm ukoll bdew jitqanqlu kurżitajiet oħra. Beda josserva, jinforma ruħu u jindies man-nies li jistgħu jgħaddulu xi tarif interessanti biex l-ewwel jaraf kif kellu jitkellem u ħalli ikun jaf kif se jaqbad id-diskursata imbagħad biex jiġbor il-materjal li kellu f'moħħu. Mingħajr u hawnhekk nikkwotaħ mingħajr ħafna kliem żejjed u komplikazzjonijiet żejda kemm jista' jkun il-kliem tekniku ma kienx jgħod mal-informanti, ma kienx jgħod biex jipprova jiġbor il-materjal mill-informanti. L-osservazzjoni xi drabi kienet tgħinu wkoll bħala teknika għal ġbir tal-materjal mingħajr ma jkollu għalfejn jistaqsi jew jinterrompi lill-kelliema. U minflok juża mezzi oħra bħal noti biex jippreserva il-materjal minflok ikellimhom direttament. Lanfranco kellu ħila kbira ta' kif għandu jibda d-diskors biex l-informanti jafdawhu jkellmuh. Ngħidu aħna fil-programmi bejnietna li eventwalment Lanfranco ippubblika traskrizzjonijiet li kien għamel u stess mir-recordings li ħaw stess permezz tar-recorder li kien iġor miegħu. Jienu nismagħhom innotajt u dawn ir-recordings issa tintellawhom ftit fuq SoundCloud u anka YouTube biex ikunu aċċessibbli għar-riċerka. Dawn il-programmi barra li għandhom materjal imprezzabbli ta' qosma varji mit-tradizzjoni orali, jagħtuna ħiel tat-teknika tar-riċerka ta' Lanfranco li jalef l-semmija biex jitkellmu u jagħtuh il-materjal li jafu mingħajr ma jinterrompihom b'ħafna kliem tekniku jew żejjed. It-teknika tar-riċerka ta' Lanfranco tista' tinqasam f'dawn il-fażijiet: l-osservazzjoni, il-ġbir, il-preservazzjoni u riflessjoni u l-analiżi. L-osservazzjoni diġà dħalt ftit fiha li kien jagħmilha kemm biex jaraf kif għandu jpoġġi l-kliem, ġieli anke bħala mezz ta' kif jiġbor il-materjal li għandu bżonn. Pereżempju fl-intervista qalli li kienu jinteressaw ħafna il-fratelli. U ħafna drabi ir-riċerka fejn jidħlu l-fratelli kien jagħmilha billi josserva biss. U mbagħad fuq karta jieħu ċertu noti, anzi ċertu simboli qalli għal kull fratell kien jagħmel triangolu u jikteb il-kulur li jkun liebes il-fratell biex imbagħad jibqa' jiftakar għal meta jiġi biex jippreserva l-materjal. Imma l-osservazzjoni fil-programmi bejnietna kien jagħmilha bħal meta jintervista direttament lin-nies. Kien jagħmilha billi jintroduċi qasam mill-osservazzjoni li jkun għamel. Fost oħrajn jew xi ħoss in-nuqqas ovvjament tar-riċerka fuq il-qasam
li jiddeċieda li jqanqal fil-programm. Mbagħad jibda jagħti l-osservazzjonijiet tiegħu mill-esperjenzi li jkunu qasmu diġà nies oħra miegħu u anke mill-esperjenzi li jiftakaru. L-osservazzjonijiet li kien jagħmel ħafna drabi kien jagħti l-eżempji tagħhom aktar milli juża kliem tekniku. Ngħidu aħna jekk irid jiġbor pereżempju il-leġendi, minflok jispjega x'inhi leġenda, jgħid pereżempju llum se niġbru l-istejjer li jħobbu jirrakkuntaw in-nies dwar xi post, xi knisja, xi jar. Jiġifieri kien kemm jista' jkun jipprova jevita l-kliem tekniku. Imbagħad kien ukoll jagħti l-eżempji. Pereżempju, u jaqbad eżempji l-aktar komuni man-nies. Pereżempju, il-leġenda ta' Witt Speranza li kien jafa li prattikament jafa kulħadd. Lanfranco dejjem kien juża ovvjament din it-teknika jiġifieri li jidħol fin u jitkellem bil-lingwaġġ tal-poplu, mhux fil-programmi biss imma kull meta għamel osservazzjoni u rid jiġbor il-materjal permezz ta' riċerka diretta biex in-nies tkun tista' ovvjament tafdaħ u tgħid il-materjal li taf. Fil-fatt, anke jekk ninnutaw il-kodba tal-Lanfranco, huma aktar immirati biex jippopolarizzaw il-materjal biex min jaqra jifhem aktar milli jagħti analiżi estensiva tal-oqsma miġbura. Jekk nerġgħu lura l-programmi, imbagħad issemmija wara li jintroduċilhom is-suġġett u jagħti l-eżempji, jibdew iċemplu u jibda l-proċess tal-ġbir. F'dan il-mument Lanfranco qisu jagħmel bħal dialogu mal-informanti biex ikunu liberi jgħidulu dak li jafu, anka jekk hu jkun diġà ilu jisimgħu. Imma bil-mod tiegħu kien ħajjarhom jgħidulu dak li jafu fuq is-suġġett bil-mod tagħhom u għalih ma kienx hemm tajjeb jew ħażin. Imbagħad dak kien ix-xogħol tiegħu li analizza x'inhu tajjeb u x'mhux. Għalih kien tajjeb ukoll li jiġbor kollox, speċjalment minħabba l-varjazzjonijiet. Il-varjazzjonijiet li għalih kienu importanti minn fomm mal-ieħor, mhux biss għax toħroġ dettalji importanti, imma għax permezz hekk tista' tikxef drawwiet li jvarjaw fost l-oħrajn minn post tal-ieħor. F'dan il-mument Lanfranco kien jagħmilha birruħu li ma jafx dwar is-suġġett u b'interess kbir jisma' biex ma jinfluwenzax lil min qed jgħaddilu t-tarif. F'dan il-waqt ma kien jieħu xejn ovvju u għal kull dettall ċkejken kien il-ħin kollu jistaqsi kif u għaliex. Anka jekk tisma' programmi oħra u ġieli jirrepetu l-istess taqbila jew nkella xi materjal orali ieħor jew drawwiet oħra, xorta kien jisma' bil-kalma kollha għax xorta jista' jieħu xi dettall interessanti ieħor. Min hemm mbagħad is-semmija jibdew jagħtu l-materjal li jafu u jqanqlu jfakru semmija oħra dwar il-materjal li jkun qiegħed jinġabar biex jgħadduh lil Lanfranco li sar magħruf u avdat minn ħafna nies saħansitra fl-intervista qalli li kienu anke jċemplulu d-dar biex jaddulu l-materjal u tant kien saru jafdawh li minkejja anke fil-kodba tal-mediċina popolari jikteb paragrafu li hu mhux xi tabib u dawn huma biss rimedji popolari, kienu jċemplulu n-nies id-dar għal xi parir jew biex jagħtihom xi rimedju milli kien jafqu. Lanfranco ppreserva l-materjal b'modi differenti, diġà anke semmew kelliema qabli, permezz tal-kitba ta' tpinġija u anke permezz tal-recordings bħal fil-każ tal-programmi bejnietna, li l-ewwel beda jieħu n-noti tagħhom imma mbagħad skontu ma setax ilaħħaq u beda jirrikordjhom permezz tar-recorder li kien iġor miegħu biex ikun jista' jirrikordja r-rokna tal-programm tiegħu. Il-preservazzjoni kien jagħmilha wkoll permezz ta' traskrizzjonijiet billi jikteb dettalji żgħar imma importanti fuq l-informanti bħal jekk tkellimx ma' mara jew ma' raġel, l-età u minn fejn huma
u mbagħad jitraskrivi kull kelma li jgħidu l-informanti. Xi ħaġa importanti li kien jagħmel ukoll li għal kull traskrizzjoni immarka l-kliem muftih kemm biex jaraf x'oqsma ġabar bħalma għamel fil-ktieb minn fomm il-poplu li mbagħad għamel l-indiġi skont il-materjal miġbur bħal talb, leġġenti u l-bqija. Imma meta kellimtu qalli li kien importanti il-kliem muftih għal riċerkaturi oħra, għax Lanfranco kien jemmen ħafna fit-tkomplija tar-riċerka li dak li jaf jaqsmu ma' ħaddieħor ħalli r-riċerka tirfina u ssir iżjed malajr. Kien jemmen ħafna wkoll fl-importanza tar-recordings mhux biss tat traskrizzjonijiet, għax permezz tagħhom ikollna xhieda ħajja fost l-oħrajn ta' kif jitkellmu n-nies u tal-vuċi tal-poplu li qed jgħid id-drawwiet u tradizzjonijiet orali kif verament jafu bit-tonalità, bil-kantalina u bil-modi kollha tiegħu. Il-preservazzjoni kienet tgħinu jirrifletti sew u janalizza l-materjal li jkun ġabar biex fost l-oħrajn f'dawn il-programmi isib qasam ieħor li jinħtieġ aktar riċerka u jkun jista' jitkellem fuqu fil-programm li jmiss jew inkella fuq il-ġbir li jkun għamel. U hekk dejjem jibqa' dej il-proċess ta' riċerka li kien iħaddem. Jien se nagħlaq hawn imma bħalma xtaq Guido Lanfranco nittama li r-riċerka li beda hu ma tkunx biss aċċessibbli kif qiegħda diġà qiegħda tkun, imma titkompla għax hemm ħafna materjal interessanti xi jiġi studjat. Grazzi ħafna. Mela, ħankun qed inkellimkom ftit fuq il-mediċina tradizzjonali, fuq il-mediċina popolari anzi. L-ewwel li missejt mal-mediċina popolari jiena stess kien żmien fejn ma kontx naf mediċina popolari x'inhi għax kelli 4 snin. Kelli virus, mill-virus ħarġet anemija, mill-anemija ħarġet suffejra, u id-diskors tat-tobba kien jaqaf hemm. Naturalment, ġenituri ta' tifel ta' 4 snin mhux ħajkunu daqshekk kuntenti jistennew li s-sistema immunitarja tagħmel xogħla biss. Allura saqsi minn hawn saqsi minn hemm spiċċaw ħaduni għand mara minn Birkirkara li fil-fatt fil-kotba ta' Guido Lanfranco hemm referenzi għaliha li din l-espressjoni li kienet tintuża hi issewwilek fl-ixkun, jiġifieri tagħmel taħlita bi ħxejjex li hija segret familjari f'dan il-każ, jiġifieri iltqajt ma' nies oħrajn li kienu jużaw il-ħxejjex b'mod tradizzjonali u uħud minnhom anzi jagħtuk ir-riċetta huma, imma f'dal każ kienet xi ħaġa li kienet pjuttost xi ħaġa segreta miżmuma mill-familja. 20 sena wara meta kelli 24 kelli mmur għand in-nepotija tagħha u d-darba skoprejt ftit iktar tarif fost l-oħrajn li kien hemm numru limitat ta' ħxejjex li qegħdin hemm biex jifejqu u ħwawar oħrajn biex jagħtu t-toma ta' dawk il-ħxejjex. Dil-mara kellha spjegazzjoni, kellha lingwaġġ kompletament differenti minn tat-tobba li għas-suffejra ma tiġix mill-virus jew mill-bilirubina, tiġi mill-qtajja. Fil-fatt miskina weħlet uħti mbagħad tal-iġrali u kella l-metodoloġija tagħha jiġifieri d-dijanjosi ssir mill-awrina skont pereżempju meta kont żgħir tatni ħafna inqas fliexken milli meta kont kbir għax naturalment hemm kwestjoni ta' doża wkoll. U apparti hekk imbagħad jiġifieri bħalma kien hemm ir-rimedju qisu s-sigrit familjari kien hemm imbagħad rimedji oħrajn li kienet qalt li kienu iktar ta' dominju pubbliku. Fost l-oħrajn il-meraq tal-lumi, l-ilma li fih kien jiġi molli x-xajr ta' Malta u importanti li jintuża t-tieni ilma mhux l-ewwel u l-iktar parti gustusa tar-riċetta li kellha twassal għal fejqan kienet li kelli nikol kemm nista' ħobż biż-żejt u t-tadam għax mid-derra t-tadam ukoll kien tajjeb. Għadda żmien u l-interess fil-ħxejjex u l-proprjetajiet tagħhom dejjem baqa' x'imkien fl-isfond għalija, biss l-erf dwar il-ħxejjex baqa' xi ħaġa remota għalija li
jien li kont imrobbi fit-triq prinċipali dejjem bit-traffiku. U dan huwa sakemm sibt fil-librerija tagħna għandu dal-ktieb li huwa Duwa u Sem fil-ħxejjex Maltin li Guido Lanfranco kitbu fl-1975. Qabel ma sib dal-ktieb qisu dan l-erf fuq il-ħxejjex u anka ħafna affarijiet folkloristiċi kienu jidhru pjuttost remoti ta' xi żmien ieħor li jidher imbiet ħafna. Imma jienu naqra dal-ktieb fil-preżenza ta' Nanti bdew ħerġin ħafna stejjer, jiġifieri qisu dal-ktieb fetaħ li l-bibien għal-dinja li kienet hemm imma ħadd ma kien jitkellem dwarha. U li kieku mhux għat-tip ta' interess li għal ktieb bħal dan, ħafna minn dawn il-memorji kienu jintesew, jiġifieri. Inkluż il-memorji tagħna li għan kull wieħed waħda minnha ħajkolna fil-familji tagħna. Fil-każ ta' Nanti bdiet tirrakkonta li kif kienu jużaw il-petali tax-xandrija kif fil-Mosta nsejħu l-wart biex jagħmlu l-ħall il-wart li mbagħad kien jintuża d-deni jew għallu ġieħ ta' ras, kif meta kelmet il-French tal-arb kien irrakkomandala li tuża n-niġem, kif naturalment il-weraq taż-żebbuġ mbagħad qed nidħlu fid-dimensjoni tar-ritwal kien jintuża d-baħħir. Dat tip ta' affarijiet li jiena ma niftakarhomx jiena stess, imma l-fatt li kien hemm nies fil-familja tiegħi li jiftakruhom jisiru li kienu jagħmluhom, ħolqot qisu iktar dawn l-affarijiet ġew jinħassu eqreb. Ix-xogħol ta' Guido Lanfranco dwar il-mediċina popolari kif qalu l-kelima ta' qabli ħareġ qisu mix-xogħol tiegħu fuq id-dinja naturali. Sfortunatament il-Guido Lanfranco qatt ma ltqajt miegħu ħlif permezz tal-kodba tiegħu, biss naħseb dak huwa wkoll sinjal ta' kemm ix-xogħol tiegħu joħloq legat ukoll li bgħaddej kemm jekk il-persuna ma tiltaqax magħha u kemm jekk il-persuna sfortunatament tħallina kif ġara f'dan il-każ. Il-xogħol fuq il-mediċina popolari kif nafu, kif qalu l-kelima ta' qabli tfaċċa ftit tard f'ħajjed Guido Lanfranco, imma kien frott qisu kważi mhux mistenni tax-xogħol li kien qed jagħmel fit-tfittix tiegħu fuq id-dinja naturali. Meta kiteb Duwa u Sem fil-ħxejjex Maltin li prattikament huwa l-ewwel ktieb, jiġifieri kien hemm persuni oħrajn li kitbu fuq il-mediċina popolari u fuq il-ħxejjex u kif jintużaw għal-fini ta' Duwa, biss ħlif awtur wieħed li Lanfranco stess ma rnexxilux jisib il-ktieb tiegħu jiġifieri sab biss referenza li kien Giovanni Gulija li kien kiteb lejn l-aħħar tas-seklu 19. Il-kittiba l-oħrajn li semmi Vincenzo Busuttil, Tancredi Borg, Carmenu Penza, José Cassar Pulicino, il-Prof John Borg, għamlu referenzi għal mediċina popolari waqt li qed jikbu fuq affarijiet oħrajn. Jiġifieri dan huwa l-ewwel ktieb li għandna purament fuq dan is-suġġett. Naturalment dan kien frott ukoll tar-riċerki li kien qed jagħmel li waqt li qed jidentifika l-pjanti, waqt li qed jistudja l-ambjent naturali kien qed ikun ukoll jitkellem man-nies u minn hemm joħroġ tarif ieħor li palma realizza li l-ambjent naturali għandu teddida li qed jintilef, anka dan l-erf kien ħajintilef. Fuq il-mediċina popolari ma tantx kitbu nies għal diversi raġunijiet. Waħda hija li forsi anka mill-lat xjentifiku kienet meqjusa bħala xi ħaġa antikwata, bħala xi ħaġa li mhijiex ta' interessi li jekk inti għandek tistudja fuq il-pjanta, għandek tistudja fuq il-pjanta u l-proprjetajiet naturali tagħha, jiġifieri dak kollu li mhuwiex verifikati u dak kollu li forsi xaqleb lejn is-superstizzjoni li jimur lilin mill-interess. Kien hemm riċerkaturi oħrajn li saħansitra ma kitbux fuq dan is-suġġett anka għax beżaw li dan it-tarif jista' jiġi użat b'mod ħażin, jiġifieri li xi ħadd jagħmilha tat-tabib, juża dawn ir-rimedji u jkollu effetti ħżiena. U hawnhekk jidħol il-ġenju ta' Lanfranco għax bħala bniedem ta' xjenza araf li ħafna minn dawn ir-rimedji kienu bbażati fuq osservazzjonijiet li mhumiex verifikati, li kienu metodi użati meta l-mediċina kienet għadha mhix żviluppata daqskemm illum, li ħafna drabi kien hemm nuqqas ta' ħsieb xjentifiku, li kien hemm elementi ta' superstizzjoni, fosthom pereżempju
li ċertu weraq kien jintuża jekk in-nisa jridu jipproduċu iktar ħalib jipoġġuhom fuq sidirhom, imma jekk iridu jipproduċu nqas jipoġġuhom fuq darhom, jew inkella li tina nixfa tinżamm fil-but bħala antidotu għall-morliti. Li naturalment m'hemm l-ebda bażi xjentifika għal dawn il-rimedi partikolari. Oħrajn jaf jkun hemm. Hemm ukoll il-kunċett ta' dottrina tax-xebħ li naturalment huwa kunċett antikissimu, bl-Ingliż magħruf bħala the Doctrine of Signatures, fejn pjanta li kollha forma jew kulur partikolari, allura jekk pereżempju n-naf għandha lewn aħmar jew tagħti meraq aħmar, kienet tintuża pereżempju biex issaffi d-demm jew biex joħroġ iktar demm għal jkun hemm diversi interpretazzjonijiet. Naturalment m'hemmx dak huwa kien metodu ta' kif wieħed jipprova jinterpreta, imma naturalment Lanfranco bħala bniedem ta' xjenza kien kritiku ta' dak il-metodu. Ħares ukoll kif ħafna drabi kien hemm l-effett, ma jużax il-kelma, ma effettivament qed jitkellem fuq l-effett tal-placebo li llum kollha nafu bih, li ħafna drabi forsi il-fejqan kien jasal purament għax il-ġisem jidewwi lilu nnifsu, imma minħabba li inti tkun użajt rimedju tatribwixxi l-fejqan għal dak ir-rimedju partikolari. Madankollu, Lanfranco ħass il-ħtieġa li u tajjeb li niċċaraw ukoll li Lanfranco f'kull ktieb u f'kull artiklu li kiteb fuq is-suġġett kiteb ukoll twissija ħafna drabi bitri kbar biex dawn ir-rimedji ma jintużawx u li qegħdin jinġabru hawnhekk għal fini ta' tarif u għal fini ta' preservazzjoni folkloristika biss. Allura ma kienx qed jikteb nostalġija jew b'sentimentaliżmu u żgur ma kienx qed jiskarta l-mediċina xjentifika, imma kellu rispett ukoll kbir lejn dawk li ġew qabilna li raw kif iffamiljarizzaw ruhom mal-ambjent naturali tagħhom, kif fi żmien ta' faqar, gwerra, mart, nuqqas ta' mediċini raw x'għamlu biex tajjeb jew ħażin jippruvaw jissalvagwardjaw ħajjithom u s-saħħa tagħhom u tan-nies li jħobbu. U l-interess f'dan ix-xogħol skopra li kien hemm ħafna duwa u sem imbieħ kollu fl-ewwel 5 xhur wara li ġie ppubblikat. Il-ħsieb kritiku tal-Lanfranco jieqpa f'kull xogħol li għamel, jiġifieri apparti duwa u sem kiteb ħxejjex mediċinali oħrajn fil-Gżejjer Maltin li għandu ħafna mill-informazzjoni ta' dal-ktieb imma kompla jżid miegħu. Mbagħad kiteb ukoll mediċina popolari tal-imoddi fil-Gżejjer Maltin fejn hawn mar oltre il-dominju tal-ħxejjex biss u kiteb fuq ritwali, użu ta' annimali, prattiċi oħrajn li mhux neċessarjament huma marbutin mal-ħxejx għalkemm dawk ukoll. Sa fl-aħħar f'dawn ix-xogħlijiet jisaltnu fuq kollox l-imħabba u rispett li Lanfranco kellu lejn l-ambjent naturali, xi ħaġa li f'dan iż-żmien fejn qed jintilfu iktar minn qatt qabel l-ispazji naturali tagħna, għandna għalfejn nożżuh. Jekk inħarsu lejn il-fejqan b'mod iktar olistiku fil-fatt naraw li l-kuntatt mal-ambjent naturali llum nirkonoxxuh bħala parti minn dak li jiġalna nħossuna sew. Nixtieq nagħlaq bi frażi minn dal-ktieb, jiġifieri ħxejjex mediċinali oħrajn għalkemm frażijiet oħrajn issibhom mifruxin max-xogħol kollu ta' Guido Lanfranco. Ma hawnhekk jgħid l-unika ħaġa li ninkoraġġixxi u nsostni hi li tibżgħu għall-ħxejjex slavaġġ ta' pajjiżna, teqirduhomx u rrispettawhom għax huma l-bażi tal-ħajja. Grazzi. Fil-mitej Limerick miġburin fil-ktib tiegħu ċajt bil-Limericki tal-2008, Guido Lanfranco minn banda josserva inċidenti żgħar mill-ħajja ta' kuljum u mill-banda l-oħra jivvinta sitwazzjonijiet strambi u assurdi biex jikkummenta fuq is-soċjetà Maltija u fuq l-ironiji tan-natura umana. Dan jagħmlu mhux bil-lingwaġġ letterarju tal-poeżija kolta,
imma billi jirrakkonta aneddoti permezz ta' lingwaġġ li fih doza ta' espressjonijiet popolari. Waqt li jirrakkonta waqt li jevita l-lingwaġġ vulgari li nużaw jew inkunu nixtiequ nużaw il-kol kemm aħna, f'ċerti sitwazzjoni ta' kuljum, Lanfranco xorta waħda jagħti ħiel tal-ispontanjetà u l-era tal-kwotidjanità. Kemm meta jirrakkonta sitwazzjonijiet ordinarji bħal meta kelb ixarrab il-pedestal ta' monument, u kemm meta jirrakkonta ġrajiet straordinarji bħal meta Mastru Daxxa jmur jagħmel xogħol l-isptar, jaħsbuh pazjent u jispiċċaw jagħmlulu il-ġibs. Jew meta raġel malit minflok imur l-isptar imur ġor l-ilma tal-ord u jmut fih. Kif jgħid l-awtur stess, fil-qalba ta' dawn il-limerikki hemm l-ironija. Bħal dik li naraw fil-każ ta' Karmelin li tiżewweġ raġel minn għalija xieħ ta' 80 biex tkun tista' tgawdi flusu meta jmut, imma tispiċċa tmut qablu għax fil-fatt kellu 50. Di rakkuntat fi 3 limerikki differenti. Semmejt l-espressjonijiet mill-lingwa ta' kuljum, ħana tiftit eżempji, la darba speċi dan huwa proġett dwar tradizzjoni orali, għaniħu minn limerikki differenti. Grezz li tiffoxna fl-ġin, is-serduq li baqa' ħalqu magħluq, żeża li ħbiet ġewwa ħobba, il-karus, formuli narrattivi bħal kont smajt li. Il-pittur li ħadem u stinka, majsi li dam ifittex ix-xogħol xarej, Eva li lilla dam tlibsu għal-sit, il-kelb li ħammeċ warajh, Gianni Koll istħajlur xoxta mill-mewt, Gianni Koll ieħor li kien ġelliet ħażin ħalli l-brigant u ġagbin, kollha fl-Amerika waħda. Tatwibet li għamel sel tatwibet u offra li jekk tħallas fil-pron tal-wieħed u tnej. Bnidem ieħor dejjem isfar lellux, tal-bar li żgħar ma kellux, Gianni tal-fis li nemmes lin-nies, masu b'moħħ vojt u gerita tħaddem rasa għal 2, ir-raġel li ġiet brama f'għajnu u qama, il-wejter injorant 7 pesti, vira li tara kif se taqla lira, il-preġunier mammat qudiem skwadra tal-mewt li joffrulu sigaretta l-aħħar imma ma jeħdux għax irid jaqta' l-vizzijiet. Ix-ħieħ ġakkin li jrid li l-kunjata tbellalu s-snien imħassrin biex ma jmurx għand id-dentist, u s-salib li kellu l-ispiżjar bit-tabib minħabba il-kalligrafija imħanżra tiegħu. Kollha daw kollha osservazzjoni speċi mibni fuq espressjonijiet popolari, fuq l-espressjonijiet li għaddu minn ġenerazzjoni għal oħra. Fejn jitlu dawn l-espressjonijiet popolari, wieħed mill-aktar limerikki li nħobb jismu Annimal huwa numru 58. Mela jgħid hekk. Gianni jaħdem daqs kelb mill-gbarnet, jom daqs ħuta, ħafif daqs farfett. U ta' seqer għajneħ u ta' ħmar dawk widneħ, meta jimrat imurant il-vett. Bosta titli tal-Limerikki huma espressjonijiet fħal in-nies li jaħdmu biex l-ironija tal-Limerik tispikka. Ngħidu aħna l-aħħar ġudizzju, kulħadd qaddis kelb jinbaħ l-flus, kull attratot ferħa bla temma, etc. it-temi li jitkellem fuqhom u s-sitwazzjonijiet li joħloq nistgħu niddiskrivuhom b'mod ftit elementari bħala soċjali. U l-protagonisti huma nies komuni li m'għandhom ebda prominenza fid-diskors pubbliku tagħna. Lanfranco jgħid li l-Limerikki kitibhom f'mumenti li fihom ma kontx nista' nagħmel ħaġa oħra għar li kont inkun qed nistenna x'imkien waqt xi vjaġġ fuq tal-linja jew bil-lejl bejn nasa oħra, kollha ġew imnebħa minn kliem, oġġetti u sitwazzjonijiet li osservajt, kelma ninsistiet fuqha ħafna Janika manki kellem oħrajn, li osservajt madwari jew ġew f'moħħi għall-arrieda. Iżda waqt li hemm osservazzjoni hemm ukoll interpretazzjoni inevitabbilment suġġettiva. Id-dinja li joħloq hi sempliċi u tfakkarni fir-rikostruzzjoni tal-idea ta' Malta qadima u bħalli kieku iktar kwotazzjoni awtentika li ħolqu mhux biss l-awturi romantiċi Maltin imma anki t-teatrini u l-sketches li għadhom jinħadmu fuq il-palkiet u ġieli fl-istudios tat-televiżjoni. Lanfranco huwa l-folklorista ma huwa wkoll ix-xjenzjat u tinħass ċerta tensjoni bejn ix-xewqa ta' Malta iktar sempliċi biex tinterpreta, aktar romantiċizzata, u Malta li jeħtieġ timxi ma' żminijiet u mal-iżviluppi xjentifiċi li ġibu magħhom.
Fil-Limerick numru 97 ngħidu aħna tinħassew l-ironija fil-vuċi li qed tirrakkonta l-istorja ta' student li jibati biex jgħaddi mix-xjenza u biex juża l-kompjuter u jixtieq, nikkwota, jgħix żmien qadim bħalma kien ħaġar qim. Fl-istess ħin ma tistax ma tħoss li hemm ċerta nostalġija f'daw il-kwadretti għal Malta iktar komunitarja u inqas ikkomplikata. F'Lulju tal-2017 meta mort għandu taslima ma' Janik għax Kembri Fava biex tintervistaħ fuq tradizzjoni orali, niftakru jitkellem bimħabba u b'nostalġija Janika fuq tfulitu, fuq ommu u dak li kienet tirrakkuntalu. Inħass li b'xi mod anki dawn il-Amerikki huma tentattiv biex iżomm ħajjin in-nies u l-elementi tal-kultura popolari li ftit li xejn irrakkuntaw. L-ismijiet tal-karattri komuni li joħloq għandhom xeħta l-inqiswa Maltija. U kemm il-darba jiġu bil-laqam, per eżempju, għandi l-istatwila ħanaqra ftit minnhom. Bess, ċensa, ċensino ta' tjur, ċensu ċassu, ċensu il-mans, ċettin, ċikku, dolor, Fredu, Ġakkin, Ġanni tal-fis, etc. L-ismijiet li għażel u kollu ma meħudin minn dik li għalih kienet il-kultura popolari, speċi in-nies komuni ħanajdu hekk. L-għażla tiegħu li jinqeda b'dawn l-ismijiet titkellem waħedha minn kelli f'xi tnejn mill-Amerikki l-munita li tissemmejja l-euro u jissemmew xi elementi oħrajn tal-ħajja fis-seklu 21 bħal computer. Dawn il-kwadretti donnom kontinwazzjoni tal-osservazzjoni tal-ħajja tan-nies komuni tal-imoddi li narawha kemm fin-novelli ta' Temmin Żammit kif ukoll fix-xogħol ta' riċerka fuq tradizzjonijiet popolari tal-Lanfranco stess. L-ispazji li jagħmru u jitħabtu fihom huma dawn il-karattri huma tipiċi tan-narrattiva ta' qabel il-letteratura reċenti tagħna. Tant li meta Zeppi jmur barra minn Malta, jintelef, isuħuta barra mill-ilma u jsib ruħu bil-ħarpun u bil-malja f'deżert imbiet mixtut. F'dan is-sens, it-taqbiliet jinħassu kollha ambjentati f'Malta. Fattem waħda minnhom jisma' l-Awstralja jew Awstralja. Għax propju l-eċċezzjoni li tikkonferma r-regola. Hemm qatt ta' karattru sitwazzjonijiet rikorrenti f'dawn l-Amerikki illi ġbarthom fl-lista. Ħafna l-Amerikki jirrakkuntaw id-dinamika bejn koppja ta' miż-żewġin eterosessuali, il-mara tlab la pwes u r-raġel la jista' jissapporti lilha u lanqas lill-omma. Naturalment il-kunjata hija wieħed mill-iktar karattri li jaqla voti bil-botti fid-diskors ta' kuljum, fiċ-ċajtu fl-ister popolari, fosthom fit-teatrini. Hawn mhux qed nitkellmu fuq il-ħajja personali tal-awtur jew fuq x'jaħseb hu nnifsu, hawnhekk qed nitkellmu naħseb jiena fuq tradizzjoni narrattiva li nissieħbu fiha b'mod pjuttost inkonxju. Fuq formoli umoristiċi li jintirtu li jirrappreżentaw elementi ta' kultura, ta' komunità, skont kif irrakkontawhom ta' qabilna u aħna nirtuhom, jisu nitlu fihom by default speċi, b'mod awtomatiku. L-ambjenti li jagħtina l-emħa tagħhom f'Lanfranco huma dawk li aktarx nassoċjaw ma' rappreżentazzjonijiet komuni tar-raħal fil-letteratura popolari. Hemm elementi tal-ambjent urban ukoll, imma kollox jinħass provinċjali, speċi fil-ċokon rib tagħna. M'hemmx ħiel ta' soċjetà kosmopolita, multietnika jew multilingwi. Avolja dal-ktieb ħareġ fl-2008. L-ambjent sinkwitu rurali u semmaw iktar minn darba l-għalqa, r-razzett, il-karettun, la safar u tjur, il-klip, id-dundjan, il-bajt u t-tiġieċ, il-baqra, il-ħalib u l-butir u prodotti bħal ġuleb. Hemm ta' riferimenti għall-ikel imma anke hawnhekk. L-awtur ma jitbejx wil mill-ikel meqjus bħala virgoletti Malti jew mifrux fost il-Maltin. Il-Amerikki kemm il-darba jsemmu l-imbit, ix-xorb u s-sokor, is-saħħa, l-mediċini u l-ħtieġa li nżommu l-figura, speċjalment in-nisa. Il-flus, in-nies li jagħmlu l-flus, li jagħmlu għall-flus rid ngħid. In-nisa li jridu jiżżewġu għall-flus, ix-xeħħa, il-wirt. Tissemma l-politika, l-elezzjonijiet u l-ipokrizija u l-banalità tal-politiċi u speċjalment tal-ministri. U reliġjon, il-fidi, l-qrar, id-berik u ikoni u imkejjen ikoniċi bħal Lourdes. Fatt sorprendenti tal-Amerikki
Lanfranco joħodha kontra l-arti moderna, astratta u konċettwali u f'ħafna oħrajn jagħti prominenza lil elementi tal-kultura popolari Maltija bħal festa, il-każin, il-lob tan-nar, il-kaċċa u l-kaċċaturi, Adam u Eva, il-karnival u l-maskarati, il-ħosta niepen, etc. Fost il-karatteri tipiċi tan-narrattiva popolari fis-sfond meqjus bħala Malti, fil-Amerikki semmi kemm il-darba l-qassis, il-sakranazzi, il-konjata, l-armla, l-annej, ċens għal-mewt, ċens u zatat, zeppu grezz, il-tabib, l-ispizjar, il-surġentu ġaħan. U kemm il-darba l-Amerikki referu għal-mestieri tradizjonali bħal dak tal-mastru daxxa. Naħseb li għat ta' l-Amerikki semmu l-mewt it-tfin u dak li jgħidu fuq il-ħajjin dawk li jibqaw fuq il-mejtin dawk li jibqaw ħajjin, għax l-awtur jara ħafna ironija f'daw is-sitwazzjonijiet aktarx għaliex jikxfu motivi u kitbiet moħbija. Miex lejn l-aħħar. Mill-bibliog, u rrid ngħid ukoll min issa nitkellem fuq x'inhi l-Amerikka, x'inhu l-Amerik, dak xogħol li għamiltu apparti u ma naħsibx li interessana daqshekk f'dal kontest partikolari. Ġifieri m'iniex se niddiskuti t-tip ta' l-Amerik li kiteb eċċetera. Immiktar it-tip ta' dinja li qed joħloq bil-Amerikki tiegħu. Mill-bibliografija tiegħu nafu li n-namra tal-Lanfranco tal-kitba tal-Amerikki tmur lura mill-qnas sal-1993, meta ppubblika uħud mit-taqbiliet tiegħu fir-rivista The Teacher, naturalment qed nuża l-awtobiografija li għandna għal-bejn hawnhekk. L-Amerikki oħrajn xandarhom 4 snin wara fil-ħarġa tal-Gazzetta Nazzjon ta' Lulju tal-1997. Il-ktieb ċajtu l-Amerikki ħareġ fl-2008 u jgħid il-ġibla speċjali tiegħu lejn il-kitba tal-Amerikki ġiet mill-fatt li kien jippreferi jikteb poeżija jew taqbilha fil-qosor, imma wkoll mill-fatt li sa minn ġkunitu kien iħobb l-ironija, qed nikkwota l-ironija u l-umorizmu tal-ħajja. Fil-waqt li jinsisti li l-Amerikki dejjem għandhom ikunu umoristiċi, Guido Lanfranco jgħid li jistgħu jkunu banali u fantastiċi. Hemm gost kbir naħseb f'din il-banalità u l-fantażija, hemm ċelebrazzjoni tal-ħajja u fuq kollox ċelebrazzjoni tal-kreattività. Ta' kemm il-bnedmin kapaċi joħolqu konnessjonijiet u kombinazzjonijiet u jitbismu. George Bernard Shaw li kien iħobb ħafna l-Amerikki kien jgħid li jiddispjaċih li ħafna mill-Amerikki favoriti tiegħu ta' żmienu ma setgħux jiġu ippubblikati minħabba in-natura vulgari tagħhom. Għalhekk kellhom jibqgħu parti mit-tradizzjoni orali. Jiġifieri waqt li n-nies igawduhom ma jorbtux isimhom magħhom biex ma jħammġux dak l-isem. It-tradizzjoni orali kienet teħlishom mill-ipokriziji moralistiċi ta' żmienhom. Jew mill-konvenzjonijiet moralistiċi ta' żmienhom. L-aħħar paragrafu, Lanfranco jserħilna rasna li minkejja n-nisel pasta sum qareb tal-Limerik, aħna nikdbuhom, qed nikkwota, aħna nikdbuhom il-biċċa l-kbira deċenti, taħt għamla ta' sempliċi ċajta għalkemm nistgħu nużawhom bħala botti umoristiċi lil xi sezzjonijiet tas-soċjetà. L-iktar dettalli jaraxni f'dan ir-rendikont tal-awtur huwa l-punt li l-Amerikki tiegħu huma fil-biċċa l-kbira deċenti. Dejjem derli li hemm raġel ftit imqareb imkebbeb f'dik l-ironija sottili tiegħu. U għalhekk qatt infittex l-indeċenza fiċ-ċajt bil-Amerikki tiegħu. Imma indeċenzi ma sibx. La hemm id-doppju sens faċċat ta' Enzo Turchetti fil-ġabra tiegħu sulle orme del-Limerick tal-2012 riċenti, u lanqas taqbiliet ta' tip li ġabar Jim Haynes f'żewġ taqsimiet minn 3 ta' The Great Australian Book of Limericks tal-2010. Daw żewġ taqsimiet jisimhom The Dirty Section u The Really Filthy Section. Forsi dawk il-Limericki indeċenti ta' Guido Lanfranco baqgħu esklusivament orali. Grazie.
Mela, xsib li niprepara xi ftit ritratti anka mħabba l-fatt li u eħfef naħseb illi seguni anka peress li l-aħħar kellim u eħfef illi seguni b'dan il-mod u ħafna mir-ritratti ser juru kemm effettivament kien metikolus Guido Lanfranco fil-ġabra ta' informazzjoni u materjal li eventualment għaddilna. Tammin ngħidu li Guido Lanfranco ma kienx din li ħan nitkellem dwar ma kienx l-unika mod li kollabora mal-mużewijiet u l-unika donazzjoni li jagħmel. Għandi nifhem li għadda diversi donazzjonijiet anke lill-Mużew tal-Istorja Naturali, naturalment, u jekk wieħed anke jikkonsultaw jaqra l-imnara ser jintebaħ mill-ewwel li meta ġew Palazz tal-Inkwiżitur fil-81 kien hemm twaqqaf il-Mużew tal-Folklor kien attiv ħafna b'mod dirett u inkoraġġixxa ħafna donazzjonijiet li fil-fatt għadhom hemmhekk sal-lum il-ġurnata. Fl-opinjoni tiegħi, insomma, kif smajna anke mill-kelima ta' qabli, Guido Lanfranco fil-qasam tal-folklor l-etnografija huwa importantissimu mhux biss li x'qatta ħajtu jiddokumenta. Kien kurjuż kif kollox kif qed nisemgħu, imma fl-opinjoni tiegħi huwa partikolarment importanti għaliex ippopolarizza is-suġġett, tagħmlu aċċessibbli u minn nitfa li ta' kotba li din naraw f'dak ir-ritratt huwa ċar illi Guido Lanfranco kien referenza kemm għall-adulti kemm għall-akkademiċi imma wkoll l-atfal u forsi ftit huma l-awturi li jistgħu propju jitkellmu ma' żewġ realtajiet, ma' żewġ udjenzi differenti bl-istess mod u bl-istess importanza. Din id-donazzjoni ħan nitkellmu dwarha kien għaddijinna fil-2015 ma' b'mod uffiċjali għaddijinna f'ċerimonja l-Krezzat fil-15 ta' frar 2016. Jiena dakinhar kont qiegħed hemm u naħseb illi ma' dik il-kollezzjoni ħarġet ruħu Guido Lanfranco għaliex mhux għax ma kienx kuntent li jgħaddiha, imma fi kliemu stess waqt hemm l-intervista online fl-arkivi tat-TVM ma' kull oġġett kien hemm memorja. U allura nifhem bħal forsi kull kollezzjonisti ieħor għalkemm hawnhekk mhux jitkellmu fuq kollezzjoni biss imma fuq ħafna tarif li ġabar illi kienet ħirġa letteralment parti minn ħajtu, però kien kuntent ukoll illi qed iħalli warah legat illi se jibqa' aċċessibbli u ser jibqa' riċerkat minn dawk li juru interess ovvjament. Dan huwa ritratt ġenerali tal-donazzjoni li għaddilna, dik eżattament kif għaddilna u, ġiri bil-filing, bil-notamenti, ma missejna xejn, letteralment, ġiri kif għaddilna ħallejnija. U d-donazzjoni tista' tinqasam fi 3 taqsimiet. Għandek recordings li smajna dwar drawit u tradizzjonijiet u traskrizzjonijiet li ġabar li ħadem minn fuq dawn l-istess recordings. Hemm kollezzjoni li titkellem dwar il-flora, l-fauna, devozzjoni, superstizzjoni u tama fir-rimedji popolari Maltin, essenzjalment pinġijiet dwar rimedji u mediċina popolari. Imbagħad hemm kollezzjoni ta' 80 pittura u jsejħilhom popolari jew stil folkloristiku li jitkellmu dwar id-drawit u tradizzjonijiet Maltin. U ser nitkellem ftit żgħira fuq kull taqsima. Hemmhekk għandna essenzjalment ritratt ta' box file wieħed minn daw il-każetti li bħalissa d-Dipartiment tal-Maltiet jgħinna biex niddiġitizzawhom u eventwalment nagħmluhom aktar aċċessibbli li wara kollox kienet ix-xewqa tal-istess Guido Lanfranco. U hemmhekk b'mod metikolus, ovvjament, u kien jinnumera kollox u kien jagħmel mezz li ovvjament min se jirriċerka wara m'għandu l-ebda ċans li dab xi mod ħajintilef jew hemm xi ħaġa li mhix ċara biżżejjed. U hemmhekk hemm total ta' aktar minn 100 każett li jiġbru interventi tas-semmija tal-programm li Sur Guido Lanfranco kien jagħmel bħala parti mill-programm bejnietna ippreżentat minn Susan Malveni fuq Radio RTK. Di daħħalta xħelwa, però daħħalta wkoll għax jiena koppi u jekk b'xi mod ma nsemmix il-ħarkir koppi nkun jisni ħammut. Mela, ma daw ir-recordings daħlu wkoll żewġ box files ta' noti u korrispondenza relatati. Ovvjament qegħdin nitkellmu fuq żmien fejn l-internet ma kienx dak u għallum ħafna nies kienu jikkorrespondu jew bit-telefon fil-programm ma' Guido Lanfranco jew kellha kienu jiktbulu. U hemmhekk għandna ittra minn Bice Vella li kienet minn Ħarkirkop però toqgħod San Ġwan li qiegħda tikteb il-Guido tibatlu Santa ta' Sana Nart u qiegħda tgħidlu li tiftakar tfal libsin ta' Sana Nart bħala wieda. Ovvjament Sana Nart spiċċa f'waħda mid-pinġijiet tiegħu ta' tfal libsin
Però ħelwa wkoll għaliex naraw li Guido kien jara illi kien jikteb lura, kien iwieġeb lil min jiktiblu. U apparti jekk l-istess Beachevella fl-aħħar tistaqsi fej kien ipoġġi l-avukat Joe Borch li għandi nifhem kien kellim fl-istess programm tar-radju bejnietna li kien hemm fuq l-RTK. Imma insomma, apparti daw ħelwin hemm oħrajn li huma aktar ta' sustanza. Pereżempju hawnhekk qegħdin naraw lista illi batitlu Angela Zerafa minħal Ormi fl-1995 ta' kif konna nkellmu l-itfal iż-żar. U ovvjament hemm lista sħiħa tuttu għal Zimmer, barba għal Ziju, kif semma Ġużi għad qabel bdejna l-lum kombinazzjoni, mamma għal-ommi, jajja l-gazaza, insomma hemm lista sħiħa. Ġifieri kien hemm min kien joqgħod jieħu l-intrigu illi jiddokumenta u jibat tarif lil Guido Lanfranco li ovvjament għamel teżor minn dan kollu. Kif qegħdin taraw ma kien jaħrablu xejn, kien jaqta' l-address minn fuq l-envelop u kien jkun ċert li dik qiegħda dokumentata mal-istess tarif li kien jintbagħat. Ma dan kollu mbagħad hemm 3 box files bi traskizzjonijiet tar-recordings li saru bejn Marzu tal-1993 u Awwissu tal-1995 u hemmhekk hemm ritratt ta' paġna waħda biss. Ovvjament xogħol metikolus illi ir-riżultat tiegħu kien ovvjament dan il-volum illi pubblika reċentement fl-2017 minn fommu il-poplu il-Maltin jirrakkontaw l-esperjenzi tagħhom dwar il-ħajja Maltija kif kienet fl-ewwel nofs tas-seklu 20. 1511 l-intervent miġbura permezz ta' dan il-programm, il-recordings li kien jiġbar minn fuq bejnietna bejn l-1992 u l-2008. U jekk wieħed iqalleb malajr anke dan il-volum jinduna kemm kien metikolus, jinnumera kull intervent, l-indiċi tiegħu impressjonanti fl-opinjoni tiegħi, huwa żgur riżorsa għal minn xi mod jew ieħor u interessat fil-ħajja u fil-folklor fl-etnografija. Jitkellem fuq diversi affarijiet li l-bis superstizzjonijiet hemm lista sħiħa hemmhekk taqbil għana popolari l-ħajja mit-twelid sal-mewt hemm infinità ta' suġġetti. It-tieni taqsima hija dik dwar il-flora, l-fauna, devozzjoni, superstizzjoni u tama fir-rimedji popolari Maltin. Essenzjalment hija kollezzjoni ta' tpinġijiet dwar ir-rimedji tal-mediċina popolari, kollox jammontaw għal 189 tpinġija popolari li saru fl-1980. Interessanti għala saru daw oriġinarjament. Daw saru sabiex jintużaw waqt 7 programmi televizivi fuq l-Istazzjon Nazzjonali bl-isem ta' xużaw in-nanniet li l-mediċina skartat. U għaw naċċenna l-mur lura għall-introduzzjoni ġviri dan. Ippopolarizza s-suġġett mhux biss bil-kitbiet, ma ħadem ħafna għamel diversi wirjiet, diversi programmi fuq ir-radju u fuq it-televiżjoni, fuq television. U dawn it-tpinġijiet kienu it-tpinġijiet li jidru essenzjalment waqt dan il-programm, ġiri bil-kartuna b'kollox kellhom xi tip ta' stand apposta biex jiġu nkwadrati ħalli ovvjament jillustraw id-diskors li kienet isir. U jien anka din taffaxxinani, ġifieri kurjuż dan kif ħallihomna, ġifieri b'istruzzjonijiet ta' kif irridu nollu it-tpinġijiet minn ġol box file, sa deskrizzjonijiet fuq l-qoxra ta' kull box file li titkellem dwar il-provenjenzi ma' dawn saru minħabba dal-programm televiżiv, edin jidru dawn kienet serje ta' 7 programmi b'dawn it-temi, edin innumerati fis-sekwenza li deru fil-programm, ġifieri letteralment hemm tista' tajt il-programmi kollha kemm qegħdinx narawhom qegħdin naraw hawnhekk il-frott tal-ħidma tiegħu in preparation, preparazzjoni għal dawn il-programmi. Apparti jekk ovvjament hemm il-caption hemm informazzjoni fuq kull tpinġija u fuq wara ta' kull tpinġija nsibu essenzjalment il-kliem li nqara, l-iskript li nqara waqt il-programm, kif ukoll għaliex eventwalment kif tafu dawn deru fil-ktieb il-Mediċina Popolari tal-Imoddi fil-Gżejjer Maltin li smajna dwaru qabel, reġa' ħa kopja ta' fejderet it-tpinġija fuq il-ktieb u kien ċert li jetteċja jwaħħala mal-istess tpinġija, ġifieri jekk b'xi mod jett ir-riċerka ma tistax tmur żmerġ. Ovvjament daw aħna familjari magħha ħafna drabi jiġu f'pari fejn Guido Lanfranco qiegħed jillustra dawn it-tradizzjonijiet, dawn ħafna rimedji u eventualment jakkumpanjhom ovvjament kif rajna qabel l-interess tiegħu fin-natura bil-pjanta u biħxejjex li nkunu qegħdin nitkellmu. Ovvjament jidħol ukoll fil-ambitu tas-superstizzjoni, il-Sin San Pawl,
illi kienet tiddendel jew inkella b'xi mod imissuha mal-sin it-tfal biex jinkoraġġixxu li daw jitlawlhom sninhom ta' malajr, ġifieri hemm ħafna minn dat tip ta' stejjer. Eventwalment dan kollu spiċċa fil-ktieb mitbuħ fl-2001 li semmejna aktar qabel. It-tielet taqsima li dwara nistgħu nitkellmu f'din id-donazzjoni huma dawn is-serje ta' 80 pittura fi stil fi klimu stess popolari jew folklorista illi jitkellmu dwar id-drawwiet u tradizzjonijiet Maltin. Essenzjalment ta' minu ta' ġenerazzjoni tiegħu forsi akbar, dawn huma tpinġiet li aħna kbirna magħhom fis-satar u ma nafx kemm il-pubblikazzjoni oħra illi dwarhom tkellem u baqgħu jiġu riprodotti u għaliex ovvjament ma kienx dejjem faċli li tillustra ħafna mis-suġġetti etnografi, ħafna mill-wirt intangibbli tagħna. Guido Lanfranco ġabar l-informazzjoni, però kienu wkoll jillustra għal pubblikazzjoni tiegħu għal wirjiet varji kif ukoll għal programmi kif rajna aktar qabel. Ovvjament ma kienx jillustra sempliċiment biex hemm illustrazzjoni, imma kien metikulus ħafna u dan kollu jekk wieħed joqgħod jiflihom bir-reqqa huwa frott tad-dettall li kien jidħol fih anke meta jiġbor l-informazzjoni. Ovvjament kurjus ukoll il-mod kif dawn refaħħom kollha numerati, ma stajt mettix, fuq wara hemm ukoll l-istorja, ġifieri din hija parti minn set ta' 80 tpinġija u jgħid meta saru ma sarux. Ovvjament jagħti l-caption bl-informazzjoni li hemm bżonn u wħud minnhom anke saħansitra refa il-caption li ntużat meta dawn b'xi mod jew ieħor spiċċaw f'xi wirja. Ġifieri dik li taraw fuq il-kartonċina oranġo hija l-caption li hu uża meta b'xi mod jew ieħor dawn kienu mitluba li jkunu rappreżentati f'wirjiet varji. U hemmhekk għandna eżempju ieħor. Ovvjament provajt inkun sintetiku kemm jista' jkun l-antana u li dawn nagħmluhom aċċessibbli huma aċċessibbli u ovvjament nistedinkom biex min hu interessati jew inkella jekk tafu b'akkademiċi jew anke nies li huma sempliċement kurjużi jixtiequ jarawhom ikkuntattjawna l-Palazz tal-Inkwiżitur hemmhekk hemm l-email address tiegħi l-istess il-kollegi tiegħi huma disponibbli ħafna u aħna pjaċir tagħna li dawn ma jibqgħux hemmhekk fuq xkaffa imma il-legat ta' Guido jkompli permezz tar-riċerka u aktar pubblikazzjoni u inizjattivi varji biex dawn nagħmluhom kemm jista' jkun aċċessibbli li wara kollox kienet ix-xewqa tal-istess Guido Lanfranco. Grazzi. Forsi hawn xi mistoqsijiet li tistgħu tagħmlu ma tantx tistgħu indumu imma. Jiena nħoss li apparti li għandna folklorista, antropologu, naturalista, Guido Lanfranco ta' ukoll kontribut għal vokabularju Malti. U naħseb li ħaqqu monument. Jiena laqatni ħafna mill-diskorsi kollha punt illi naħseb semmejtu b'mod espliċitu inti, Janika, metet ma kienx iħobb jinterrompi. Mbagħad xi ħadd ieħor qal kien osservatur, mbagħad Rita uriet kif mill-qwil kien jgħaddi ċajta u għall-kuntest. U l-ħin kollu bdejna naraw kif jgħaddi minn medju għal ieħor. U kif pereżempju fil-ġabra tiegħu hemm il-pittura wkoll, it-tpinġija wkoll. Mhux biss il-kitba. U fl-interess tiegħu tal-flora hemm il-mediċina. U titħoff ftit is-superstizzjoni max-xjenza. It-komplija kienet mingħajr ebda sens ta' frontiera. U naħseb kellu sensittività mhux biss lejn l-oġġett li qed josserva, imma lejn l-oġġett f'kuntest ħaj. U f'dak il-kuntest mhux bħalna l-akkademiċi nispeċjalizzaw,
Kienu min qed jgħid ibnu stess Sandro qed jgħid pereżempju jiena ġej mill-kamp tal-bioloġija. Imma fid-dinja reali l-bniedem ma jirraġunax hekk. Fl-istess sekonda, mhux bħali pereżempju nispeċjalizza fil-letteratura, fl-istess sekonda il-bniedem jidħollok fl-Imerik, f'qawl, f'interess mediċinali, ftit superstizzjoni u maħnek jaħdem fil-ħajja ta' kuljum. U naħseb illi Guido, anki jekk intuittivament, di il-ħajja rrid jaqbadha kif inhi. Għalhekk ma interrompiex. Jiena beda jiġini f'moħħi l-ħin kollu id-disgrazzja inevitabbli tal-ibbalzmar. X'interessak inti minn annimal mhux il-moviment tiegħu u meta tibbalzmah fejn hu l-moviment? U dak li jiġrilna anke fid-dinja akkademika, imma hu naħseb għamel pass interessanti li lin minn id-dinja u mar fid-dinja li ma tiddistingwix pereżempju kif smajna bej it-tifel pereżempju u l-adult. Bej kif kont qed ngħid is-superstizzjoni pereżempju u xjenza. Dak li interessani jiena fih rid jaqbad jirreġistra l-ħajja kemm jista' jkun. Kif inhi? Issa mbagħad fil-kodba ovvjament trid tiddistingwi kif nagħmlu aħna kollha u trid tispeċjalizza. Imma dawk hija tradizzjoni akademika dik, mhux tradizzjoni ta' ħajja. U tradizzjoni tal-ħajja interessat. Għalhekk qed nisma' anki il-vokabularju pereżempju. L-istess. Eżatt, iħobb il-ħajja, josserva, jiddeskrivija. Il-ħajja kif inhi. Anke meta jkellmek fuq il-passat, qed jorbotulek mal-preżent, qed jgħidlek aħna minn hemm ġejjin. Kellu mħabba li l-isbaħ Missendum ħafna, jiena kemm ngħid fiex jiena law nis nirringrazzjaw proset il dawk kollha li tkellmu għax sirna nafu ħafna iktar fuq Guido Lanfranco. Jiena il-Guido Lanfranco nafu l-ewwel l-iskola kont sekondarja kien jallimni l-ġeografija ma kellux jisu x'jaqsam mal-affarijiet dan, però iktar il-qoddim ġifieri l-kodba tiegħu rajt ħafna minnhom. Fil-fatt jien kont nagħmel waħda mill-affarijiet li xtada, kont nagħmel programmi tan-Nanna Ħelu Manna fuq Television Malta u f'dawk il-programmi kien hemmu fejn kienet tina informazzjoni li ma naf ġifieri żgur li telespettaturi kienu jieħdu pjaċir biha, ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet ukoll naħseb li tistgħu anki intom qegħdin fil-m'għandix jiena għax imma ma jkollix recordings tal-PBS. Imma naħseb il-PBS jistgħu forsi dik il-biċċa fejn qed jidheru jagħti l-informazzjoni fuq diversi suġġetti. Naħseb hija waħda mill-affarijiet li għandna ikunu fl-arkivju. Nirringrazzjakom. L-għenet grazzi u proset l-kellima kollha biex ngħid xi ħaġa verament żgħira imma fiqbil mal-Prof Mikallef u anke ma' dak li qal iktar kmieni l-Prof Falzon. Jien naħseb li l-figura tal-Guido Lanfranco tallimna li x-xjenza waħedha mhix biżżejjed, ġifieri l-astratt dak kollu li huwa astratt isib il-pedament tiegħu fil-konkret, ġifieri fil-ħajja magħxa, fl-esperjenza, fil-kuntatt dirett tiegħu man-natura. Wieħed mill-istudjużi li qed nistudja bħalissa fl-ermeneutika ambjentali jgħidilna li in-narrattiva u x-xjenza m'għandhomx jinfirdu, anzi għandhom jgħinu l-xulxin fl-interpretazzjoni tagħna tal-ambjent naturali. U fil-fatt din anke narawha ġifieri fit-tpinġiet tiegħu li ħadd ma jgħid li fit-tpinġiet naf tal-fjuri m'hemmx anke narrattiva ġifieri minn barra d-dettall xjentifiku ta' kull fjura, ta' kull werqa, hemm anke narrattiva ġili ma' pjanta jpinġilek anke xi baħrija tiela. Ġifieri mhux qed jagħtina biss l-isem tal-pjanta u ġifieri
naħseb li fih naraw twaħħid bejn l-arti u x-xjenza, ġifieri ma tistax tifridhom naħseb jien minn xulxin fil-każ ta' Lanfranco. Grazzi. Seni ċaġa żejra fuq Guido Lanfranco vis-a-vis kif laqatni bħala tifel ġifieri jiena meta bdejt naqra xi kotba tiegħu. Niftakarni ġifieri nara kotba bħal narfu leġendi Maltin xogħol ġaħġieħu snajja u kotba oħra. U li kien jonqotni u li kien jagħmel dinja daqsa kbira u qadima fosthom hemm il-leġenda, hemm il-ħajja ta' dari, hemm il-flora, hemm il-fawna, aspetti oħra tal-ħajja Maltija u jagħmluhom daqshekk aċċessibbli għat-tfal. U naħseb il-ġenju tiegħu waslu biex ra li fit-tfal hemm futur għax jekk it-tfal ikunu konxi u jkunu wkoll marfa ta' dik il-ħajja ta' dari u kif ukoll il-ħajja ta' issa, jiġifieri l-aspetti kollha Maltin naturali mhumiex, daw it-tfal ikunu jistgħu apparti li jkollhom għarfien ukoll jgħaddu dan l-għarfien lil ħaddieħor. Jiġifieri bekk ikun jista' jżomm allura permezz ta' ktieb iżomm din it-tradizzjoni ħajja għax it-tfal jgħaddu għal il-xulxin u jgħaddu għal dawk li ġejjin warahom. Jiena kemm ngħid li nies bħal Guido Lanfranco naħseb mod partikolari u anki Giuseppe Sarpolicino qablu. Naturalment hemm ħafna oħrajn fosthom Giuseppe li huwa parti mit-tim. Dejjem Guido Lanfranco dejjem kien sors ta' aspirazzjoni għalina. U kien sors ta' aspirazzjoni minħabba il-kurzità tiegħu, minħabba l-umanità tiegħu, minħabba l-metodu tiegħu, minħabba il-rispett kbir li kellu lej il-tradizzjonijiet u lej n-nies li qed jintervista li qed ikellem. U l-imħabba naħseb Bernard semmija jew Mario, l-imħabba li kellu għal dak kollu li hemm madwaru. U naħseb li dawn huma elementi li l-inna xpronawna f'dan il-proġett, għalhekk huwa proġett miftuħ ħafna ma rridx nitkellem fuq hekk. Ċertament aħna midjunin leħ. Imma mbagħad hemm it-tieni punt, jien naħseb meta tagħmel ċelebrazzjoni bħal din mhix biss kwistjoni ta' dokumentazzjoni tax-xogħol li għamel Guido Lanfranco, imma naħseb li hija opportunità biex aħna ngħidu isma' dan huwa tip ta' modell illi għaddi kemm jgħaddi żmien jibqa' validu. Nies li għandhom rispett lej in-nies li qed jitkellmu fuqhom u iktar li qed jitkellmu magħhom, li qed jisimgħuhom, ir-rispett li mħabba lej dak li tagħmel, il-ftuħ, l-idea ta' komunità. Ma niftakarx kemm kellu żmien meta intervistatu Janika fid-dar tiegħu ta' Sliema fl-2017, imma bniedem li għadha minn dawk l-esperjenzi kollha, li jagħmel dawk l-affarijiet kollha, tara dak l-entużjażmu, dak in-nar f'għajneh u jkellmek fuq l-affarijiet li jħobb essenzjalment. Inkredibbli, ġifieri. Kollox, inkredibbli. Il-fatt semmi bħala exceptional scholar ta' Desmond Morris, l-antropologist. Qabel nagħlqu prostu grazzi lil kellima kollha. Nirringrazzjaw ukoll il-koordinaturi ta' dan il-proġett, il-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol u l-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Rita Saliba, Giusi Gatt, Michael Degwara u Daniel Bezzina. It-taħdita li jmissija ta' Jason Zammit dwar il-lingwaġġ tal-kaċċaturi li se ssir nhar il-ħamis 17 ta' Novembru fis-6 ta' filgħaxija fil-librerija tal-Fakultà tal-Arti wkoll se tintwera permezz ta' Zoom u Facebook. Grazzi.